Andrew Azzopardi on RTK 103. t tajba, nibdew paħbar ħazina għalix il-għada um, kif daħlet informazzjoni illi mara tinqatel f'residenza privata f'taslima. Għada um, titħol informazzjoni dan jider li ġara għal-ħabta ta' s-sabata fil-lodu għal-menu l pulizija ġew imsejħa dak il-ħin ġew għatriq San George. Sir George Borch ġewwa taslima fis seba ta' filgħodu se namlu nagħmlu kuntatt ma' Gavin li huwa l-ġurnalistana li kun jista' jaġġornana b'dak li qed l tajba Gavin x'inhi situazzjoni sitwazzjoni fuq il-post hemmhekk. Ekku bonġu l-ekendru, bonġu lis-semja tagħna kollha fuq RTK 103, Eko jien nisab fi Sir George Borch tal fil-taslima fejn kuġi konfermat it-tini uħċidju ta' s-sena din id-darba ta' s kifedna privata fejn mara in atlet ta' ta' t Tissa dettali u maftit vagi imma indikazzjonijiet li l allegata aggressur ta' l mal bidejħ l il-polizija. Naturalment, s-sewi għatiġu mitluba jevita u z-zona li movimentata ħafna. Naturalment fuq ix-xena hawn is-Supretendent Kitar kif ukoll tim ta' spetturi li mistennija jassistu lil Maġistrat Karwana li se jkunu imexxi din l-inkjesta Maġisterjali. Naturalment mhux daqshekk kienx daqshekk nistenni li tem prattikament ġimagħtejn bil bidu tas-Senat ġaseħħew żewġ omiċidi nfakru li żewġ ġurnata tas-sena U mikidju fi n-rabat fi triq fi, tri, fi d-lokom me erik bħorġ ta' 27 sena' in-atel zewċ tiri ta' center. N-u għalazz soqbajdi, bħudar t-takir gas, t-wijeġab mux Aħna ah, sen zommu eh, kontattu naturalment jek kunem eh, xie zviluppi fil-ċirkostanzi, eh, fil, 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 pero mill-lider minna uftit hini għor se jendirizza komu kol il-communications il tal pulizija Brandon Pezzani, u problem jek kun naftit iktar informazzjoni xnaqsmu ma semija, pero importanti li zommu kontatt maħna mal-dan mal il-programmu għanke ma newsbook.com.mt. Grazie għafna, Gavin. Eko. Jena, daw la farit nipqa nipqa nitċassa ġvili, nipqa nisimaw daw l-istejer imma menċ ta' rridu naraw kif inkomplu u koll dan il-program. Il-ġimma l-ohra kell intervista ma na senjura Bonici, ma ma ta' Sofija. U fej minnom il-senjura Bonici semmit illi kienet approċċat il-president biex ta' biex t-diskutimijaw, biex t-taqamijaw. U jgħalet li, li ma kienx il-kas jina ma l tal, tal-President u ġejtu informat li ma kienx ba talba formali għal-laqa personali, eh, pero ma dan kollu f-korrespondenza li kienem exchange ta' korrespondenza kienem bejnietu. Għamina, naturalment nħedġeċ li eh, il-komunikazzjoni tebqa kem jista' jkun għaddejja eh, anke f'dak il-level. Jina, mi għaj biex niddiskutu l l-ewwel parti, -parti dal-program, għandi tlet. Nisa fil-fat għandi eh, il l-Dr. Roberta Bonello, Felice, għandi eh, eh, il l-Dr. Anna Malija, għandi l-Sandra Gauci li hija eh, il-kap tal di TDPD u um kol hija kandidat tal mepi eh, Se li diskutu il-politika, pero ma jistax man, man staqsikomx fuq, ma ta' għal boħra storja bħallin, storja ta' omicidju ta' mara, reazzjoni ta' kamro verda. L-għarħat li tara li ġdawmu maffarid li fi xoltana il-narawam kull-jum, sfortunatament, edin jizdidu u naħseb li għal-kem ħafna riformi li edin jissemmu fil-verita naħseb li il-problema miex għed tġi indirizzata kif suppost.

ġewwa l-qorti għaliex da jkun hemm numru ta' każijiet għandna żewġ maġistrati li jaħdmu fullon il-ħin kollu kważi kuljum. Iżda mhux qed ikun hemm differenza bejn ċertu każijiet li ma domestika vjolenza u le. F'dan il kas ma nafx hekk kienx hemm ovvjament. il u wieħed però hemm problemi illi naħseb is-soċjetà mhux biss fejn tidħol violenza domestika, però s-soċjetà naħseb t tiġi f'għata b'affarijiet, tantet ikkunaw frustrazzjoni illi u koll dawn il-problemi minħabba frustrazzjoni ġewwa s-soċieta jistaw juhol u dawn il-problemi u koll. Pero ija xokk għaliex ija it-tini omicidju l-għal-wieħet ovjament u koll xokk moti għar għaliex l-affajt li jtiħorġu minna u differenti, pero u għadajem ta' xaħġa li bxie mot joħra t-tindirizza, mux diem t-sa solvijom, għalix daw jista jkun tal-moment. Pero sfortunatament kem jista jkun niprofaw nindirizza u s-soċieta kolla biex naraw dak li għet joħlo din Malta li għet nara dejem timbidel anka mill kazziet li naraw għahna l-orti ċertu ġliet li jenħolo ċertu problemi li jenħolo u jkunu kunu U għal daqsant naħseb li wasal iż-żmien u koll li naraw il-problemi mhux bil riformi bis fil-liġi, għal inqas il-riformi fil-liġi mhux nitkellmu dwarhom biss imma jiġu indirizzati u wkoll imposti biex nużawhom kif suppost. Okej, Sandra, inti qabel ma bdejt, qabel ma bdejna semmejt inti attende pratikament ħafna u ħafna protesti. U l-inqas li jkun hemm forsi f'xi okkażjoni xi fl-inqas li jkun hemm hija meta jkun hemm affarijiet marbuti mal violenza domestika mal-nisa. Jiena kif ħafna. u likta li baqajti xukjata me ta' kienem il-manifestazzjoni dik il ġimma tal kontra l-violenza domestika u l-ammont pittozzajr ta' nisa u ta' in ġenerali li attendew għal il-manifestazzjoni. Rajtik Rajt iktar nis meta kienem eh, l-animalisti ġildu biex ikunem iktar drittijiet tal-animali, meta kienem il-protesta ta' s il-mosta kienem bħar ta' nis, pero meta jgħandu ja, ja x-jaqsa ma' drittijiet tan nisa salvaguardja u kontra l-ġrida ta' violenza domestika, dejem tara l-istess nis, pratikament nistanajd lek mill ewwel minn kienem u bil-kunjomijiet. Iġviri, asbi set natuwa l-importanza u l-valur ħna stess li aħna l-vitmi din il-problema. Jekk ħna mux ħan iġġildu aħna stess biex din il-problema nejdu l-istituzjoni tridu t-tek il-jawa, daw jek jaraw n-nostu zanata s-soti id-dakku jgħu għadaw dajem l-istess nis. Muħan asrun kien, muħan asrun kien, għattu saqwa minn mara, siġraqwa minn mara, minn mara, Aħna rridu qumu minn fuq saqajna noħorġu mekċina u nġildu, għalina drittiet ta' naċin kalħat muħajati jomna. Għanna għanti. Mux il-marat t-tejn li l-nifisa. Jina kienaf li ma' raġel suwa, li daġaj minn familja li dajem il-missir il-boss. <coughs> u rajt li għajtu u għal-kbant, u t-tifel u għabħalu. U rajt sa' kem zizi zizi u rajt, un bat vdaqqa wahdaġ ribella nistenna li raġel ħajin bidel. Aħna il-mara trit. I, t-reforma ruħaj e tara kif set-taproċa raġel li ġej minn din il-familija. il-biza ma t-permetti l-egġni il-biza li kunem fil-relazzjoni mbaħt tkun wis daħli. Ija, ma mux naħdu nejdu għax l-istituzzjonijiet u l-autoritajiet. L-ewwel net hemm xorta għatem dik il-famuża illi l-pulizija wara li tagħmel dak ix-xogħol kollu mbagħad tiġi f'xi stat il-mara li tajt irrid nirrinunzja. Għal ġid tal-familja. Ħalli għax il-ġid tal-familja qed tifhem, allura dak li jkun dejjem nofs qalb, all right? Allora daw rridu nittekil ukoll u kol. Violenza jina li violenza. Ma toqox tej tal-ġit tal-familja. All right? Dirajni jada l aħħar meta res u l-dak raġel Bizzewx titfall jinnifim għal dik il-mara jim meta kont leġi kelli kasek meta kont prosekutur, l-mara tegħi l ir il-raġel l-mur ħabs Min saj madnina, minn saj rid No qot kwita rrit, no qot Allura ma s-soċieta memx network fej il mara tista tejna Mux inti t-tajri għak il jekk għruħi għalbi. in jek, mu miex bis il-nisa illi li jaddu minn violenza domestika. u kol maġġor, pero għaw ħafna irġil u kol il-li s jaddu minn abbus, forse mhux fiżiku, il ovvjament id mhix fiżiku, però ħafna rġiel ukoll. Rajn nemmen il violenta domestika kemm fuq raġel, kemm fuq mara, kemm fuq tfal, għandha il ġilda, però kif qalet ukoll Dr. Malija, sfortunatament ikollna ma' kas każ kuljum il-qorti fejn 78 minnhom jaħfru. Allora inti dik li reali u għaddejja minn dak dik il-problema li forsi twassal għal-omicidju, Għettiġi t tintilef, Pero għet għan t-sib 78 mara jow raġel illi taħfer anka ma ta' jkunem ġriħi. Emmek,

li li uh, atla wa kol naturalment din informazzjoni li għadammu mush konfermata intant ix um, ishna politika tibqa' tiddomina domina il jemal kenna risha fil tal kabinet tal ja ħaġa normali li kunem risha fil forsi għed t-iġri kem minħabba il l-pickup li jem għal-bidu tal-kampanja elettorali li tasal għal-konsili lokali, għal-elezzjoni tal konsilli lokali u l-elezzjoni tal-parlament europeo. U għallura dana u għed jistennija. Pero kienem xifti t-sorprizi. Mi għaj fu l għandi l-Daniel Jose Mikalef li għal president deputy, sorry, deputat meċxej tal-partit laborista responsabli mill-laffret tal-parlament, daw titlu li varja il-rwolijiet. L-odwa tajba, Daniel? L-odwa tajba, Andrew, ma responsabli mill-partijt, mux mill-parlament. Mill-partijt, inxat parlament, mill-partijt, tantrit xinxat mill-partijt. U jgħan somma responsabli mill-partijt. Tajib, mela, għanet il-qom minna u għek. tfisser li il-gvern għallura ma kienx, il-ministri ma kienx għadin performing. Ġifiri, il-prim-ministru kienet jiddik li ma kienx happy bin-nis li għandu. Naqblu? Le, ta' ma naqblu fil-sens. Inti għad għakkemet l-introduzzjoni li għaku, għajt li so, li li xaffi li li normali s-sir, ma t l-ġizlatur, għagġi li minn, għagġi li darba. Inti zarbun li lajjena, lajnti u ħat li ftaw li l-bsuħ jistaw jifmuħ u ma dak li okkupaw il kariga ta' Prem-ministru tajjeb, issa jifmuħ sens li kollom il-veduta, l-overall view, ta' kif l laffariet, ta' kollox. Il-Prim Ministru kif jenij, u il-prerogativa tijaw li għaktar l u il-Prim Ministru ħas li kellu minn fost il-grupp parlamentari tijaw jgħamil ċertu tibdiliet fil-kabinet. Ġifiri, jena naqbel miħak fil-introduzzjoni tijak, Jaxa ħaġa. Normali li kultant t-sir, issa, ovvijament, il-bidliet isiru kif għalan kalt, ministru stess, għax, dak li ju, fl-opinjoni t fl laħjar ġudizzju sir ħajkunu Bidliet għall-aħjar fit meċija tal-ezekutiv tal t Kif li għalli neħħa li l-onorevoli għarun Faruġa minn ministru muxax ma'

għadum, u ser jibqa parti integrali fil grupp parlamentari laburista. Ma l-karriera politika, naħseb u kollu. Jena, jena ma naħsebx li l-kaħ, ġifiri, jena n mela, t l-opportunita fuq Aron, mandiġ problema, jena Aron kien il-persuna li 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 daħħanni għattif fil-partijt laburista. Meta kien president, ġifiri, nafu sew ħafna, nafu l-werket l-skemmu ħabrik u l-skemmu kompetenti u kol, issa f'da l-istadju. Ħabrik kompetenti u neħeħ ministru, femili di, għaxina bħalek għet naħseb, ġviri, femili. Iva, il-ministru, ħas di kallu jgħamil ċertu t-tibdiliet, ta' fil-kabin, ovvijament, xaħġa rridu n-diskutu, mux ħekki ġifiri, kiku ma jibdiġ, ma jibdiġ, issa kienet il-deċizjoni tal-prim-ministru li u jgħamil li f'da l-istadju, hija l-aħjar għall-andament għall-andament tal-eżekuttiv. Imma m'hemmx ġifieri għax intent Ewropin għallu karriera politika, eccetera. Issa ovvjament mhux bħal kull min joqsulu r-responsabilitajiet kwata d ħamu ma tuħux forsi ma tuħux pjaċir għatma kont fija jena imma naħseb nastu nifmuħa kolla kolla kamma minn jizdidu l-ħu pjaċir u miex xaħġa limitata U il-fat li l-onore voli rozien kutajjar, is reaching out biex ġarġat jajt il-premissu għax il-punishment taħħa, ħadet il-kastik taħħa. Ik-konsulta miħak per responsabli tal affarijiet tal-partijt. Ik-konsulta miħak jek tridux l-onore voli rozien kutajjar maħkom, l Jeno, il-Prim-Ministru għandu mux u mux għahed nanka ma kollegi t il-komplement tal amministrazjoni tal-Partit, ovvijament. Nid-diskutu ċertu għaffarit mor kontinu, ġifiri. di dit-diskutajtu għagġifiri konsultam konsultamijak il-Prim-Ministru li in rozien Kotajar wara li kien għalli jisu l-messagġ kien li sadina bid-difkultajt li kienem memx, memx iktar postalja, issa tjarġalura, id-diskutijam jgħak pala deputat meċxej tal partit il-laborista? Għazi, jankuta attendi tal-konferenza li kallu l partijt Le, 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 di l li għal il-Prem-ministru. Ej, fejfa. le, ma jimportaċin billi le. I mean, ma... Le, le, muxħat nejħi l le, imma jiena, dat-għaf nejħi l ċertu għaffarit nid mod-kontinu u għu l

nitkellmu fuq diversi temi, inkluż fuq dawn l-affarijiet, fuq dawn tista' Intkom biltu, inti qbilt il-Rosjenku ta' jar tidħol fil-Partit Laburista ta' ġalura. Inti ara naqra x'qal il-Prim Ministru għandu x'qed titfal il-klim il-klim f'ħalqi ara ara anka x'qal fuq Rosjenku ta' jar jiri d-diskussjoni id-diskussjoni f'ċertu anke livelli. Għadgħat, kretissi, sajjaf u jena, jena naqbel maħdak l għalet il-ministru u maħdħat situazjoni ta' ruħin Ok, grazie ħafna l-deputat Meċi, Daniel se l Grazie ħafna, reazzjoni tiħak għanna. Nis li l partit la għandu dell ħila li iġeplura l-nis, ġiwili rajnjaf f-zmin ġosef Muskat, Muscat, meta li Fil-kasta tal partit Nazjonista ma tanċi s-sir, s-sanna rafti roberta x pus u koll x-ħazbu din, minna f pal-Franco Debona, per li qed s ħafna, għafna, għati ħafna, kellem għafna, intervistat għafna, ma s forsi oħrajn fil-Partit Nazjonista. Mela, għanna, jgħat tajba li jġulura dan nis? Għalfej dal-ħafna, l-għunħat jgħamil laċinu l-ħjar għal-parti Issa fiċ-ċirkustanzi, dal moment l lejberet jara li għal aħjar għal-parti tijaw ikun għali li jgħet terġa tġiġi ta' rożenku tijaw għat minna. Għax li jgħamil l lejber għamlu għax beza għamil taħtu, minħabba l-għal-netċet privati ċet privati zewa jakina li leg Andrew nibat leg ċet kol t jitħan nipretendi li jinti tmur tib publika għet nitkelmu informalment number one, U it-tini net, dil ħafna ħajb fuq rozen kutajja priori ma kelli xtad Ma jina li jadi ma kellix. Bat kella l-kastal ta senserija li mba spiċa kif spiċa iġu viri dew U fidaw iċ-ċirkustanzi il-Prim-Ministru għet jara li għabillu anke mħabba għax għanda ħani li krozjendi ġip il-voti ta' mid distret ta' ħa, ġifiri. U li tal-parti ta' ħjar derġa l-ura fissa. Sta' un -um bata' l-elettorat jarġa jew le. U l-elettorat suprem dwar ir-rixa fil-istess ħaġa meta Gonzi jagħmel ir-rixa fil-fit 212. X'kien qal ajjem lil Malta Independent għax għamilt riċerka. Ajjem answering the country's priorities. U jiena naħseb li fiċ-ċirkustanzi l-Prim Ministru għamel l-istess. Raxin l-aħjar. Issa naraw Chris Bonnet ikun aħjar minn narom merċieqa. Ah, naraw għaw minna r-unfarrubġa, sanaraw, jena il krizboni t-etlu f betta batlu messagġ, etlu għembek, ġejtan. Meta ġejtan ba' jifimni, <laughs> etlu <laughs> <laughs> le, le, ma' jinn istan għajda ta' il-privat <laughs> dana, okay. Għatlu, jekk mux setiħu u meta ġejtan dekietlik. U edha on rekord, rekord n-nis inkompetenti ta' transport Malta, tiftakar? All right? Tiftakar? All-istess kux ta' jieħu xsib? N-nis inkompetenti li jem fi transport Malta, xatlu jena? Ħatlu għamel bord ma' kull proġett ta' kull kontrattur, f'kull tri, il kondizjonijiet li għandu ta' kull tender. Għalli, n-nis jafu. Mux da' l mill-libsik, da' reġaw għalix, għamlet iċċita nizzahar l-alla. Induna il li mamlux għaliz bizzejiet. All right, għara li għamlu tarma kellu me ħafru biex għamlu l-għaliz. Għaw malta minnaw enġinir ta' t-toro. Minnaw, għaw xie kwalifikat kualifikat fi t-toro. l-Italja. L-Italja jemma posta tara, periti apposta t-toro bis. Għaw xie enġinir le mawx. Jew mawx. Sadra, il-pozizjoni tal-Premissu fil-konfronta tal-Onorevoli Rozien Kutajjar, u anke tal riċa fil reazzjoni tijak għal-daw iż Mela, rigward il-reċafil jenet narra naqra Act of Despair għalix wara rebħa ta' 40.000 uftit in sentaj fil-gvern tiġer ta' għamir reċafil għalija eh, nara naqra għatta disprazzjoni. Fil-kħas u kol ta' Rozjan Kutajer nżit maħħali huwa u koll għatta disprazzjoni. Specialment, meta' anka u kol kanna rapport tal-Auditor Ġenerali fuq il-Kasta tal its u kifħarġu r-rizultati, rapport li tlabna ħna tal dpd Iġi firu li s-komplu naħdmu fuqa, għax baqalna, għadna rridu nkomplu. Ma nistax nifemjena, għallura, xinu għazin, eżat, għal-Prim-Ministru għabela? il ħażin bħal-min kien jgħajt Bernardo Provenzano, u meta jgħabduk, jew il-għazin nittollera u, naddu, in għaxie n-nis, għoramaj, il-boxla, ta' imma xinu ħażin? Kollox jaddi, kollox ok, u hija sa nafru. Mista jkun għax il-Prim Ministru tal-impressjoni li il l-reazzjoni tal-partit kienet sproporzjonata fil-konfront tal-onor Revoliku tal Sproporzjonata imma kemm kemm lest dal-bniedem jittollera affarijiet ħżina. Allo, dik li jena li rridu jisaqsu. ċinu ħazin li. ċinu ħazin li tisraq mill-fondi pubbliċi? Inti rajt il-rapport tal-auditor? Ejva, mux. medja

tajjar. Li kell li dik kellha taħdem bħala konsulenta. Fuq affarijiet li qasbis il-daka fuq. Rajta l-lista mal rajta l-lista ta' x'kellna ta' kontrat. Ma kellem l-ebda prova ta' xogħol li għamlet. Għax l-awditur qabad fuq il-financial aspect. Dik kienet wahdu. Lista ta' affarijiet li kellha tabel. All right. Li qiegħda full time li tuwa one nine li tagħmel 20 sija minimu fil-ġimgħa. All right, xoll. Però allura, il-Primnistru f'dak il-moment, ġviri jek nużaw l-argument. Għax kol ħati kwota l-medja. U ħat ma jajt, jisma kwota. Għanara l-rapport. Għanara l-kontrat taħħa xkien. Għanara kol ħat. Pero allura, il-Primnistru f'dak il-moment għamel zbal ta' kalkulazzjoni. Għanajle, għamel zbal jek il-gostess, muxi, men impiega. Għax minn jieġi t-tik di kontrat, li, ħantik mit-telfi mit s-sena. U rajtu teġilem, eġi l jinkum bella biex jiena ma naċċettaħ. Il-faxġan għal, il-CEO għal, il-għabdu il-ministru biex jammelaħ. Aħjar jeraħ Jena kieku jieġi, jena se jow jieġi il-ministru, ma naċċettax. All right. A ma right. biex tara il-katina hey, tar ta' nis bla sinsa, kulħati baxi razzu, għax ta' fuq uqalli jek, mela jieni kollin baxi razzi, ma jħani hu l-flus ta' xolli ma namin, xinu b'għaw se responsabilta' tal-Prim-ministru, ġivili kħi il-Prim-ministru d-deċida kellu, jifemni, għara l-kontroversi kolla li ħala u l-ħollu għaron farruġa, jahrab mil-medja u kol kull darba li jitkellem dwar it-traffiku u dwar sa' kompetenti u biex inkompetenti, li Aaron farruġa. Ġew wa bniedem intelligenti miniex ħanitkellem dwar il-kompetenza tiegħu, però falla, però falla mhux biss, però falla mhux hu biss, Għalix ma ngħemminx li kienet tkun tiegħu biss. il pajis għandu problema u hija il-na mont ta' nies il-li propju għanna fil-pajis il-li għet problema fil-traffiku, għet juholq problema fil-impjegi, għet juholq problema fil-pagi, għet juholq problema fil Da dal mont ta' nis kvantitali il-gvern li huwa responsabli issa il-lum u għu responsabli Roberta Bella. Ta' fa' fuq il-ministri kolla. Għaliex? Għaliex minnar nuqqastaj pjannar u kol kalajt karwana. Għaliex f'taħar b'din il-mot -il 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 kif għandu u kol l-ekonomija ħafna nies. Ħafna nies illi mhumiex ta' kwalità imma ta' kwantità. U għal daqs inti iżdid ta' mont ta' nies. It-traffiku ħaj l-ammont ta' nies l-isptarijiet l ta' nies il-qorti il-pulizija jiffaċċaw ruhom b'ammont ta' nies u kol barranin. Mela inti ħloqt peace mhux biss fuq in-nies badwar il-soluzzjoni jissa jek mux azzjoni dwar il kwantità ta' nies il-li dwar il-problemi anka li rajna fil-sajf, metan d dawl, għax ovvjament kull residenza mandiġ biss familja imma għanda ġili għaxar min nies, għanda bis sit min nies, għallura jinti ħluqt pis u fuq l-infrastruttura. Jek jinti muxa juhu azzjoni jissa, xaċt jgħamel jissa, t-mur il-fejli għaw il-kvizaz, mela l-lum ma naċċetta Mela għura li daħħalna l-kulħat, l-lum ma naċċetta U anka għallib lebda raġuni. Iwa ma l-konsulenti tal-immigration għal-fej għet jitħalsu. Għal-fej għet jitħalsu l-konsulenti tal-immigration. ma responsabli jitħalsu l-konsulenti tal-immigration. għal jitħalsu l Ta' transport Malta, għax ma jamlux traffic management emmek. Mux konfuzjoni sħiħa, u rajt li rritti parkja fej l-ambasċata amerikana, għax ma s U wissa, e malura, wissa li jemmil kunċert li li ġej. Li ġej. Transport, transport Malta. ċet jamlu am, okay. transport, transport Malta. Em kunċert iħu. Għansa s-sik fuq tal-għax, u għadam il li jgħamil il-partit laborista, u jgħat jgħamil il-partit laborista, għalmenu jider bieċar, per eżempju, mm -hmm. daħħal numru ta' segretari parlamentari bħal Malkem, bħal Omar, il-jumma ġodda, um, pero a jek il-Partit Laborista, dej riċawt, donnom dej kip riċing out għannis li jumma li kienu fil alba taħħum. Issa ta' bħal -er xie jumma le, dikja storja uħra u diskutajnja, ma pero il-Partit Nazjonalista, dibda taħjt imma, innis l-għandik anki għanki nis, an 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 nis fiħdan il-Partit Nazjonalista fil-moment, ġifiri, dawk it tlet membri parlamentari, qed ngħid għal Chris Said, għal Mario De Marco, għal Carmen Salbonici. U koll il-Partit Nazzjonali don nu warrabhom, iżu il-mentalità hija differenti. le. Marja Marko għadu għattif, Kris Sajf għadu għattif, jgħin. Ja, ma tamom xeddu, ġibiri dina l-istess ħagġa li li jina l-aron, jina għu jiet l-daw, ġibiri dawn l-nis, met inti ma xeddu, jissu indikazzjoni li inti mandekx, jissakku xek jow le, ma l-indikazzjoni minn barra jja li dawn mumiex importanti għal-pajis. Ġa mux għal-parti. Kino ministri. E, mux ek, u Għandhom importanza. Il-Partit Nazzjonalista minn Fi ġdid nista' jagħmel, irid jagħmel iktar xogħol. Iva, ir jagħmel ħafna iktar xogħol. Jiġifieri jekk ħafna tgergir dwar il-gvern, ma nistax nifhha li hawn ħafna dwar, ħafna dwar il-gvern. Li qegħdin jaraw alternattiva, s'issa hemm ħafna nies li forsi għadhom mhumiex qed jaraw il-parti nazjonali sta bħala nemmen partita partijat Nistaqsa qiegħed jaħdem Andrew għaliex anka meta jiġi f'ċertu affarijiet ma nistax naċċetta li n-nies jaċċettaw li jgħixu fil-korruzzjoni. Kif taċċettaħ il-Franco De Bona f'lura fil Iva naċċettaħ. Franco De Bona ħanamlu għaċara. Ma nagħmlu għaċara, Franco De Bono qatt ma kellu allegazzjonijiet illi kella Rozien biex nibdow minn hemm. Franco De Bono qatt ma kien hemm. Kien hemm ċertu żbalji minn ħadd jaw forsi. Anka dak iż kien iżgħar, forsi mill-attitudni tiegħu iva ma żgur lissa wara 10 snin wara xar snin u għanka n-nies inti l-fil ta' nies tara mis social media illi irriduħ l għura u li għadu jidir li għadu membru fil-Partit Nazjonalista. Ma mhuwiex attiv ċertu mod għaliex huwa attiv fil-verità, imma li għandu li jiena nemmen illi wasal il-żmien illi l-partit iva. Però jagħmel passu fuq is-social media jagħmlu, però jina minnaw ukoll inti s-suġġerimenti li għandu juhu il-pass u li jersa okay u kol lejn il-partit. Il-partit manduġ bis isej jahlu. Franko de Boro mux pappagall biex tkun fil-good books, titkun pappagall.

Mija għal xdwa l-il-mod tiegħu il-partiti il, mhux jgħid x'għandu jagħmel. U da Franco de kien wiet, minn daw kien nies li forsi ma' biex bċertu affarijiet u semma leħnu. Dak kien zmin kien zmin, pero illum nemmen illi Iva il-partit. l interessa tressa inti bħala membru tal-ezekutif. L-estat tressa. da' Andrew. u Iktar u iktar. Iktar iktar. U l-ġdik għada Iva, ma' Franco de Bona jieġi kellimni biex namel dikja dak il-pass namlu. Li t Mela, għan an komplu tikka zaħiru għana fuq diversi temi oħrajn, eh, pero għan di il Vital Zamit fuq il-linja, għedġiċ kom l-headphones. George, l dr. George Vital Zamit, espert fil fl politika. George, li kikku kellin saqsik kif taqra s-sitwazzjoni tar-rexafel għaddew f ġranet, kważi ġa ġa daħlet fis sistema n-nis l-imbidlu daħlu fl-uffiċi taħħom. Inti x-analizi ta' taħħadi? Tajjeb, ħazin, en problem, en miexiu xem. Xini? Bonġu, Andrew, n-sallem li l-ek, n u koll l-panelist li mux l-għu darba l tajt maħħom u l-għu tajba. Andrew, jina r fil-kommenti li tajt illi n-sejjaħdan r fl-opinjoni ti għaj, dan l-eżerċizju li sar għallum ġima ma jissejaxi xafil kif nħares jina Jena sejjaħtlu tweaking tal-kabinet bil-Malti ma nafx forsi xe laħjar kelma. Għalix, meta jkollok demotion ta' ministru u tlet promozjoni u uftiċa li, daka mux mux xafil, anki peress illi minna ħbarijiet li ħarġu, pero li maġewx konfermati imma maġewx biċħuda jider li dak l-eżerċizzju kellu jkun ħafna kbar minn U kif hu dak li ħareġ fil-medja, jiġifieri li kien hemm ministeri uħrajn oħrajn illi kienu sajn jinbidlu, iwa konna ċetta li se jaħlu ma naħsibx, però biex nirrispondi il mistoqsija tiegħek, jiena ngħid illi dan kien eżerċizzju fejn il Ministru naħseb jiena qed kbira ta' sitwazzjoni li hija. Ħames xhur oħra ġejja elezzjoni. Jista' jkun li kien numru ta' ilmenti, għax kikuma ċalax, jow, kellu jibita xie għaffarijiet u id-deċida li juhu għazzjoni jissa. Il-leġislatura għasnof sama daħdiet. U għieħet ma nasibx li kien għet jistenna din il-tempistika, iżda derlu li għandu jgħamil dawn it tibdiliet Jina minix fenn ta' kabinet gbir, Anke per ess li kifġi rapportat fit times jek means means wel l-spisa tal cabinet hija pjuttost vira ma lad app. Ji, ecco, ji dat quasi ma il poco l'accettara. Iba, però jira dele il tax min, d'ottor muscatijiet jekk il cabinet kun effettiv eh tanta ħjara il pajis, Mela, lad ħan jibqa fuq dik jira. E Andrew issa weħtieħ jirri tjara jekk taww il tibdili tanki sensjamlu. Iġri, jina rajt pering ta' affarijiet, kellek il-planning, per eżempju, ma' għawdex, il-ġustizja ma' reformi fil-kostruzzjoni, da' un ma' ikonux flimkien, Ta' jiet, issa, għalfin il-Prim Ministru diġi li għadon flimkien, u għet rriti sa' Imma naħseb li jekk inti tara ċertu segretarji parlamentari u l-portafolli li jina taw, ibda tajt dan għandek de dekasteru, għalih, inti tinsiex me inti toħlo segretarji parlamentari. Dan għandu bżon l-istaff tiju. Flot numru ta' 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 pozizjonijiet, pagi u spejjes. Iġbiri iġviri dawk li ta' per eżempju li kena, kena l-public cleansing, kena l-public works, dawk is soltu jkunu ma' ministerju ħrajn. Issa, jina naħseb il-li weħet li t-jaraw kol jekkux sa' jkunem Xi tibdiliet anki fl-Oppożizzjoni. Il-fatt irrid ngħid li bħalissa għadha kif daħlet informazzjoni fu Times of Malta inqas minn kwartiu, Pian fil underway Bernard Gregg calls in his MPs. Sources say major changes expected to Greg's Shadow Cabinet. Din ġakinet storja li ħarġet il-birax fuq il-1, il-li kjata fuq il-1, pero jider il-li jessan times of Malta li ħafna drabi kolla s-sorsi taħħa konfermati, Times of Malta jider il-li serikunem tibdil fil-portafoll. Andrew, dan il-title, rajtu l-ġumaladdit. Major changes ċifiri, ċifiri, eja nistenna il l-ġurnata kif t-izviluppa, għalix il-lum il-medja saret il-mod kif t toħloq toħloċer tu għaspettativa. Jek dak il-li kontetna l ludja li għina f minuti ilu, li loġiċi konfermat immaqqas maqqas il-li kellek min ir-rezista it-tibdiliet li li il prim ministru fil tal-Gvern, eku koll għandek t li tkun xiftit dajfa, eh? Ma nisewx il il-Prim-Ministru għabela rebaħ elezzjoni: li għbar l ent pajjiżna, pajizna, politika għandu, u naħseb kellu jeżerċi dik is li ktar mod effettiv jidher li ma rnexxilux. Naraw il-kap tal-Oppożizzjoni u sa jkun fil-pożizzjoni li jagħmel it-tibdiliet li jridu. Grazie ħafna, grazie ħafna George, ma nafx ir-reazzjoni Sandra fuq dan li għadu kif tal. Ifem. Meta tara ċertu abbinamenti bħal tal-planning ma' għawdex, jiena jowax minni nibda naħseb xinu ġej għawdex. U meta tara u koll <laughs> Ma ġit taħseb il-Prim Ministru għad daqsek, e um, uh, kif taqbat tajt. Għajmin, I mean, tritkun altru ma nafxiex biex tajt għampogġi

Naħseb it-seb it-of elom xoħ. Testa kun l of ċamines. Titkun għaltrum biċin li biex tamil għal dik il-ħagġuni. L-il-Prem-Ministru għet jirrealizza li lawċin fl-axħaret umu. Orajt, fl u umu.

mal-construction jena nishtiq inkun pozittiva bħal Izabella li forsi verament ikunem xi forma ta' xoll u li settur tal-kostruzzjoni tal-l-inkjesta publika li għatissir du għal Sofija nispera, pero ma tanċandi daqsek dika fuqa imma nispera u li ikunem dawk li zomur riedni li din il- il-business ta' Malta, il-construction, għalix naħseb li ħallajni la' ir irridni l-us u għet jagħmlu li jiridu Mela, għet li informazzjoni fuq dan il-kas, naturalment sissa għadu xejmu konfermat, ġifiriet nistennew li konna il-Gavin li nerġaw li kontatjawħ dwar dak l-omicidju li għadu kif ġi il-rapportat li seħġawa taslima, ġawa Sir George. Borch E, Oliver, jek minister zbal, għalix e, għetni provan laħħa ma' il-messag li diħli de il minn kullum kien. Jider li l-vitma għanda 43 sena, raġel li huwa suspettat, allegatament, prezentaru għan kelas tal-prozija għandu u kol 43 sena. Il-vitma nstabet mejta fis s-soda b'numru ta' daqiet eh, ta' sikina. L-aggressur mar min jeddu l-assa biddem fu l-omicidju seħ f'appartament mikri. Daku u informazzjoni mux konfermata li għada għada e titħlinna. Um, Daqt inkun na' ġurnal kom baktar informazzjoni. Narġel ura daqxie għal politika għanna l-elezzjoni tal-Parlament Ewropej. Għand um, tal-Konsili Lokali, jina ma nafx kemmi idea tajba l-Konsili Lokali saru parti minn l-elezzjoni tal-MPs, għax naħseb għet jikomplu jitilfu l-importanza taħħom pala profil għabel kien kunu kważi snapshot kważi um, ta', ta danissa, issa ah, għadni għamem raġunit loġistiċi li għamlu sens. U uh -huh, ekonomiċi exactly. li għamlu sens. <laughs> Bix nkun għadna kollox. Imma e donnu għetni spiċaw intelfu u l-ħafna l-limelight. Uh -huh. Pero l-MEP elections ta' dis-sena għandhom um, naħseb jena jistaw ikunu no, uh, groundbreaking fċerta sens. Tara din jew se tkun elezzjoni tilgħu tlieta, tlieta jew tnej u erba' daqshekk se tkun jew jista' jkun għall-Partit Laburista u anke għall-Partit Nazzjonista ikunu sinifikanti iktar minn hekk. Ikunu sinifikanti żgur ħajkunu sinifikanti ġifieri li qed naħduha li qed nara li qed joħduha iż-żewġ partiti huwa li qegħdin jistennew minn dak li qegħdin naraw mis-service kontinwi. Għedin jena li dżawwa, bħala rizultat għal-partijt, jesu mid-term egzem għal-partijti, etnara. Sfortunatament ma tkun dik l-importanza li natu li l-elezzjoni tal-Parlament Ewropew, speċjalment tal-Parlament Ewropew, għalix ovvjament ir wol taħħom fil-Parlament ġewa l ewropa u importanti u koll importanti għal-pajizna fejn jitħol il-budget ta' pajizna, pero sfortunatament f'pajizna ed n minn elezzjoni ta' differenti -e u d-darbat nara li ħatkun isa mid-term għal-gvern. Naqbel maħħa, li ma Naqbel maħħal itkuma tal-konsilli lokali, tal-konsilli lokali, sfortunatament il-konsilli lokali, il-gvern rrendi jom fi xejn, flok jina ndaxħal ċertu bordijiet kontnuza l-konsilli lokali, għalek edin emmek, in-nis jitellaw in-nis fil-konsilli lokali, u għal stanta għanda nuzom iktar unat iktar importanza minn. jivvotaw in-nis, ħafna l-votazzjoni imma li jivvotaw il-sebajnijiet fil-mija, u d-disajnijiet ġenerali, hija hija ħafna jnaqqas. kollok 30% xi pajjiż bħall-Amerika. L-Italja hija ħafna u l-Awstralja jgħidu multa għax ma jkun. Ekko. Però għandna f'pajjiż limitat bħalna li aħna żgħar, flok aħna nabdew nagħmlu bordijiet li hemm u bordita u kull imkien bil-bordijiet, għandna kunsill lokali li għandu ikun iktar attiv, għandu jkun qiegħed mhux aħna qegħdin tellgħu tispiċċa inti tmur fuq is-sintku taqlalu tajru xi tajjira, mentri fil-verità dan għandu jdejħ mal-bultina xi transport Ta' ħadet kollox? L-MP elections għall-ADPD, għax parte għal-Partit Nazzjonalista tal partit Laburista, għafna għaffa li xwijat jara, se titla mezzola, kif se titla, kull Partit Nazjonalista u se jizid il-differenza bejni, tam dawn kolla variables il-li seri kunem ħafna interpretazzjoni u analizi. Għall-ADPD, xinu target, xinu l-oġettif li t-tellaw persona? Il-target huwa li l-għu għagħu għamurru pe cross the board mal-pajis kollu. Nishtiq l-intellaw persona mela le, ġiviri, da' kolħat iġti li jitla, um, li iġti użgur n niesu li kollom n-nis jirrapprezentawm li jahdmu. Xaħġa li, ja, li jajdu li n-nis, dak xi morru jamlu mux għal-paga u mantijom xtort, għalix metta a għaparti mezzola u forsi xwihet jaw t-nejħor. David Kaza. David u għajan iddu aġus saliba, ħalli nkunu s-għaddejna l-kulħat. Maraw l-les, fatati u tinsa x jew x'qalu. x-għalu. Iġifiri, il-nies iridu, nis li jahdmu meta jmorru l-Europa, mux l mal-paga. Eġviri, jazlu b'moħom, ma jħallux il narrattiva tal-partiti l-gbar, specialment li dinija xi gwerra bejnietom, li tkun fil-Parlament Ewropew hija pozizjoni importanti għal Malta, eja nazlu nis li jaħdmu, nis li edinem ma'kom, nis li jiva ma l bħali li jinkollu ndurman nis. Anna, diset kun watershed moment tal-partiti. Mux barometru dejjem tkun dell-elezzjoni għal. Ma forsi ktar mis-soltu Uh, jina għanna assum, muġviri ovvijament, ipotetikament, ton os differenza bil partit nazjonali sa' partiet nazjonali. Dik set tider kera fuq Roberta Bella, per eżempju. jek Roberta Mezzola set tkun psaxeta ħafna, set toħloq diffikulta fejn fuq Bernard Grek, illi d-tret jem li jisset Roberta Mezzola, part integrali fil-partit bħalissa li għettejn ħafna l-partit, forsi ma t min minn fuq barra, pero tkun għettejn ħafna l-Bernard Grek, jahdmu ħafna fl-imkien, jahdmu 8 feet, u naħseb li Roberta Mezzo la part il-xol kollu li ta' għamela lix non-stop t-ġri minn pajisa li u tkun edha u malta u koll kemm kemm l-partit u kemm l-membri u kemm l-elettorat, ġifir Roberta ta' għamela xol li Mux, ma kontra, kontra Bernard. Ma naqbilx. Għalix ma naqbilx maħħa, jek Roberta laħ il-president. Għalix ma ndu xieġi dak li baqa l-art ta' wara minn floka bħala membru fil-parlament. Għal-ċifem, waqt li għandha hija il-kariga ta' president. Fu l-linja l-Alex Perġi kalla xoħel, u

tajjeb fih innifsu meta jsir reshaffel l-importanti u dak li hija tisir proprju dal odu il li kontali tali li fil kastana fil parti jirrendi l-partit pozizjoni dejjem aħjar li jirrispondi għal dak li għandu bżon il pajjiż li spaħħar mill-aħħar. Mhijiex kwistjoni ta' partit, imma hija kwistjoni ta' ta' pajjiż. Allura inti fri ta' tara fejn tista' tipposti għan-nies b'mod aħjar biex jirrispondu għal-realtajiet li l-pajjiż ikun għaddej u il-reazzjoni tal-Parti Nazjonalista għal dak li għet iġribħal bħalissa mill gvern għvili il-reazzjoni għal fat li kienem tibdil fil-grup emm miktar nizġodda u donnu il partit Nazjonalista kultan tħossu su għaffanna ti provaj l-axħar. l għal jina għabdi r fil-tal-gvern li fil-kabinet, jina nuħodaf zewx livelli, jek f livell purament endru tar-rexa fil ma kienx xiex kif kien jissu mħabba li kien se gbi. Għalla lix, illi wieħed Chris Fern ikun kommissarju, nomina tal-kommissarju, ovvija li wara jħġo għet jen kallu jkunu, u jider li għarin far, għarin għaxira, li kien il-fogħal għajdu. Pero jena mbaħt xiex saħem ma kienx xiex li għalab il-pozizjoniet. Pero jena mbaħt noħdu f'kontest aktar wiesa kuntest fejf f'dawn il-ġranet qed naraw ir-riabilitazzjoni ta' Joseph Kuxkiri, qed naraw x'qal fuq il-Prim Ministru. Rajna il anke f'ċertu il-mod kif ċertu dekasteri iċċaqal u l għandek il-planning bil-ironija edha taħt mal-ministru ministeru ta' moment ma ta' Għawdex litteralment t-teralment klos stuprati niblu fejl għana għanafċjon għosista. Allora dik għanda t sinifikat il-fat li għandek jistaz sekretar parlamentari għal cleansing li għandek armata ta' nis jgħat fdak id departiment. Għalra, emmek mm -hmm. iktar jider, għal menu kif etna rajin, il-li Robert Abela jgħat jgħamel ftit ta' firefighting exercise ma' areas pockets of discontent li kellu fil-partit. Issa dika, tista' tiġiħ tajba, tista' ma' tiġiħ tajba pero għad jara f'kontest aktar wieħed. Grazzi, grazzi ħafna l Dr. Alex Perci tal grazzi ħafna. Grazzi, grazzi ħafna Roberta, Sandra u l-Anna. Waqfa zaħira, un-bat inkomplu, niddiskutu dak il kas tal- ta' dik il-persuna li tkelmet kelmet il-mod il-konfront tal-persuna bil-cancer u il-persuna b'dizabilta u reazzjonijiet minn diversi setturi fostom mill-qasam tal-persuna b'dizabilta u l-ġurnalizmu b'għamana. Andrew Atzapardi on RTK 103. diskussjoni tkompli. Naturalment, daw ħarġranet ġranet, kena situazzjoni ta' dik il-persuna illi kella dik il-klip, għamlet dak il-klip fuq il-TikTok u fuq l-Instagram, tajjar b-mod abbożif, b-mod straordinarju, abbożif, Ħafna għafna nisħadu kważi skandlu, sekk tinħasat meta bdiet tajjar il-nis li għandhom il kanser bdiet tajjar il-nis li għandhom dizabilta' tiddiħak bil-imperment, bil bil taħħom bil-difett, bil diffikulta dif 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 li kellom. U naturalment um, di kienet, kienet uh, serja ħafna. Ħan nisimaw reazzjoni, però għalix kienem reazzjoni tal politici kienem il-politiku minnaħat tal-Partit Nazjonalista, um, Graziella um, li għati xedowja um, minnaħa tal-Partit Nazjonalista li għamlet post, kienem u k-reazzjoni minn Giulia, Fruġa Porta il ministro u kienem daqxej ta', ta reazzjoni, anke għal reazzjoni ta' xom, jisum muġet nesagġeraw xiftit, għan jisimawx għal il-ġurnalist Karla Zoppardi dwar din il kwistjoni kif analizza u f'żewċ minuti. Jinn naħseb li minn li il-klim li għalet dik il-sinjorina fuq TikTok u anka fuq videos li b'dewduru online, ma kienx klim sabieħ, naħseb ħat ma ma jaħseb li huwa xi klim sabiħ. Ma naħseb dak irdu f'kontest bil-mod ġenerali li kienet qed titkellem bih il-possibilità li din il-persuna jista' jkun issofri minn problemi ta' ta' saħħa mentali, allura naħseb il irresponsabbli li naqbdu biss dan il-video għalih ma neħdux f'kuntest iktar, iktar wiesa ta' kif eħat jintaqħal. Imma iktar u iktar ma' pretend ma' il-reazzjoni li knem mill-politici fil-parlamentani ċifieri il-reazzjoni ta' Giulia Farrugia Portelli li liktar mot patronizzanti dżantiti la signorina dak il-klim ma' nżawx u kol il mod kif l mp nazjonalista graziella Galia reaġixxiet fuq Facebook billi tefat ritrat taħħa iż-żomm il-mobile ma' widnija. Naħseb din il-politika tal-Facebook li ħafna nies jitkellmu fuqha tista' twassal sitwazzjoni fejn nibatu n-nies wara din it-tfajla u bl-istess mod li mhuwiex tajjeb li nitkelmu b'dak il-mod fuq nis li għandhom disabilità, fuq nis li għandhom cancer, fuq nis li batu mill-lukimja, ikun responsabli li n-batu n-nis wara din it-tifla li jista' jkun kollha problemi ta' saħħa mentali. Jiġifieri jekk tara l-kummenti li kien hemm ta' dawn il-posts, kien hemm min inħaġru għan nitfgħu f'nofsa pjazza ħalli titgħallem xi ġifi. Namux mhux mod kif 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 namlu l-affarijiet u bl-istess mod il-reazzjoni ta' CRPD stennejt reazzjoni iktar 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 bilanċjata minna ħata CRPD fejn fejn dawn forsi l-ewel dejjer iċawt għal din it-tifla biex jarawx il-situazzjoni li tinsab fija un bat forsi n-rapportaw għal-polizija imma nuqodu attenti li we do not weaponize the police u fuq dak l-aspetu koll naħseb il-kustjoni li nejdu li nejdu hate speech, dirdu noqdu attenti kif kif nużaw dak nejdu term meta ngħidu hate speech, qed nitkellmu fuq fuq mod li titkellem li inti li xi wara wara xi li huwa differenti minnek li inti tipperikola l-ħajja ta' xi li huwa differenti minnek. il bil-mod ġenerali li bdiet titkellem din is-sinjorina fuq TikTok, m'hemmhekk fl-opinjoni tiegħi ma kien hemm l-ebda l-ebda tip ta' hate speech. Tajib, mela, jina um, uh, fuq l-linja għandi l-Roda uh, Garland lija il kommissarju tal-CRPD. Uh, tal Roda, um, I'll be speaking to you in English because obviously you're, you're, you're British and, and so uh, that would be the best way to communicate, I, I would imagine. thank you <laughs> <laughs> so rhoda um i did send the clips before um, uh, so that you can have the opportunity to to listen to them um, and and obviously react so the first thing was crpd overreacting for a person who is clearly um uh, has difficulties herself okay so what happened in this situation is that we received an awful lot of complaints about the posting, we looked at the posting, um, we looked at the content, um, and because of the uh, the responsibilities that we have, we are required to report um, cases like this. I do think, however, that um, the sharing, we also asked the police to look at the sharing of the, of the original um, video clip because that's also something that has. Caused a lot of problems because the post has gone viral, um, and as a result, you had an awful lot of. Um, There's no way of stopping comments. it at this point. Terrible but. comments. No, no, there isn't, and that's that's awful. Um, and I think that um, mm. because of the the nature of the fact that it had gone viral, the politicians were bound to um, post something. In reaction. But did you re did you agree with the with the type of of reaction that they gave? Not that they gave a reaction. I can understand that, but was it okay to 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 address this person as if she is um, as if this person is completely in uh, clear on on what she she or what he or she was saying? Because it was clearly uh -huh. evident that this person has difficulties um, herself or himself. I think that. Um that was probably taken into consideration because of the way that they framed what they said. Um, I disagree, I, but yeah, well, all right. Okay, <laughs> um, I, I think that it's it's it. They're in a difficult position because if they if they put a comment, then they are rightly um, accused of potentially um, expanding the issue. But then, if they don't put a comment, people yeah, are saying, "Why that's are you reasonable. not talking?" And I think that. Um, what yep. they tried to do here, both of the politicians, was try to put something measured without actually attacking okay. the person. And I think that we have to be aware that um, yep. there are the people who are reacting to this um, are. are also responsible for for the situation that this young lady is in. Thank you very much, Rhoda. Thank you very much for your availability. Andi, l-Oliver Xikluna li u attivist fil-qasam ta' dizabilta l-lum jokkupa rowlu kol ta' sija u għet jitkellem għawek fuq l-għat mill-għat l odwa tajba, Oliver, reazzjoni ti Reazzjoni għal din il-situazzjoni u kif reagġi xejna għal din il-situazzjoni? Jena l-lum il-ġurnata tajt naqra minn mill-mowri il penik Li ki konta l-imnim di l-Univerzija Ejja, wasal xaħħaġa. Il-fat li l-politici jekommentaw, u arpidi jekommentaw, jena ma l Meta konta u il pozizjonijiet jina konta jekommentaw, nir-reħġie xie ta' tal-perfett. Ħanat l-esperjenza personali tiegħi lum li naħdem dirett ma' persuni b'diżabilità. Iva fil Il-fatt li da jesistu żewġ realtajiet. In-nies li jiġu attakkati anki bikliem dispreċjattiv eċetra li ġrat, U r-real tal-oħra li l-persuna jistajkun għax ma nistawx naqdu nejdu li għandaxi xie tip u per menta u Forsi din ma t ma li ma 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 Ġifiri, għattenti, jem fajn lajn. Nasib, importanti li nifmu li pala soċieta dawla farijiet irridu niprufaw, nifmu għom minn zewġ kontesti differenti. Jiena kemm il darba kelli face to face ma' persuni disabilta. Oħrajn li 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 jow jedu li kem jena ekra, jow kem jena asil, jow dana. Jiena xiena ovvjament nifem ċertu situazzjonijiet ma' nirreagġi xiex mod negativ un tfalili n-nifsi fil-żarbun taħħum. Per rridu nifmu li għadna pala soċieta protettivi li persuni b-dizabil taħħum minan dhulmat, imma rridu nifmu kol li għalek il-parlament u l-gvern fil-parlament li ġijiet pal tal-hejt biċ, etc., etc., biċ, etc., biċ, etc., Inħallu li l-omem ma jgħadmu għendru, biex namlu orti fuq il-Facebook, ħallu l-istituzzjonijiet jgħadmu sew u l-entitajiet jevalwaw għaw il-situazzjonijiet u u l ħafna, grazie ħafna, Oliver. Għan semmi klip qasira tal-ta' counselor li titkellem fuq din l issue għallin konkludi din il-parti unibadkum għallin njus minħabba l-abdates jgħanna bżoninkununa fuq anke fuq dak l-omicidju li għadu kif sar għu ta' slima. għu għu u għu il għu il Inti tlabtni na' d bħala kaunsiller, bħala professjonista fil-kamp fil, ta' s-saxha mentali fuq il video li kien għaddej eh, reċentament fuq TikTok em, li jitkellem mod dispreċati immens fuq individwi li għaddejjin il marda tal-kanċer u E, familji li għandhom xewelt diżabiltà jew huma għandhom dizabilta. Kif nafu e, anka dawk fostna li għadmu f'dal kamp e, kemm minn jgħaddi minn marda tal-kanċer u jiffaċċa e, dijanjozi u trattament tal-kanċer u kif ukoll individwi li għandhom e, xi forma ta' dizabilta' u familji li għaddejjim f'daw s sitwazzjonijiet jiffacċaw momenti diffiċli ħafna. Allura dak li għalet ditfajla u għataman jikkundannaħ bla dubju u huwa għaddispreċati immens, Nispera li il-video maħdux available iktar għax u għakraħ disma dak il-klim. Pero minnaħal-ohra għal-kem ħafna e, ja, t għal-ġustizja u biex dil-persuna e, il l l-kastik l-ħakka e, tal-lit-kallimed dal-mot, niftakru kol li għanna e, naraw jekk dil-persuna għandix dħiġ bżon i l-għajnuna e, minna ħata t-saxha mentali. Għax e, jina nemmen ħafna li mux biss għanna nikkoreġu u għanna natu kastik mill il-bżon, imma u koll naraw emm problemi jew diffikultajiet li persuna taffaċċja u natu lajnuna soċjali li jemżu. Grazie għafna. Id-diskussjoni tkompli wara laħbarijiet omana. Andrew Azzopardi on RTK 103. Book update on RTK 103. Xerawna de bono tal-axra Kolombjan ta' 43 sena qed jinżamm il-pulizija brabta mal-omicidju li seħa ktar minn fil ħodu wara li kienu stess li mar flasa ta' taslima ta bxidem dem fuqu un forma li l-pulizija li kien għadu kif persuna. Kallima l-pulizija għall vittma vitma soffrit numru ta', ta daqqiet minn oġġett bil-ponta u li taqta ta' un stabet mejta fuq s-sodda appartament mikri li jinsab fi triq Sir George Borch f'taslima. Il-vitma wkoll għanda 43 sena. L-ewel dettali dwar dan il-kas jindikaw li l-omicidju seħ l-inqal argument bejn il-vitma u l-allegat aggressur li jeskala sal-punt li wassal għal-qtile. Sissa sal polizija għada ma konfermaċ il-relazzjoni bejn il-vitma u l-allegat għal Il-polizija għada tritti konferma u kwell jekk izdewċ personi kienuċ jiexu flimkien. Palla parti mill investigazzjoni uffiċjali tal korp tal pulizija għati investigaw l-status tal persuni involuti f'dan il-kas, inkluż. Kamilom aw Malta. Kellim l pulizija għal minn barra l-investigazzjoniet fil-post kif ukoll l interrogazzjoni tal-allegat għattil il pulizija ti prova t-istabili xiu mal kuntat mal familji rispettivi. L-investigazzjoniet għar dan il-kasa doma d-dajjin u għatti s-siru koll t-fitċi l id delitt Diversi esperti tal-orti għatti jassistu fin kjesta li ġita puntata u li għatti t mesġa min maġistrat tal-assalara l Franco. Dan u t-tini omicidju f-temp taftitjim wara l-qtil ta' zazuh Eric Borg nar l ewwel ta' s-sena. Indian ta' 31 sena ġara feriti gravi wara li kien involut f'inċident bil-mutur u ma' f f'Santa Venera. il pulizija għalet li l-inċident seħtart il-bira ftit għabel nofsillej fitri il-kbira San Josep. Il-karotza kienet qed tinstaq minn raġel ta' 53 sena residenti Birkirkara. Is-sewwieq tal motur li huwa residenti Marsa Skala ingħata lew il-għajnuna l-isptar materdej għal aktar kura. Is-saga ta' binja ġdida ta' orti fawdex xidel li għada ma' wasliċ fitmima bil-Ministru għal-ġustizja ġonatina attart tart jajt li għetisiru l evalwazzjonijiet għal-binja l Erba xurilu l-Ministru għal-ġustizja kien laħar Ministru li għalli settiġi identifikata propieta fawdex għal-binja ġdida li s-servi bħala orti li ta' diħjar il bżonijiet tal-gżira. Fil-waqt li konferma l-pjanijiet għal-binja ġdida indika li din il kwistjoni mhix priorità u foka aktar fuq binijiet ġodda għal-qorti malta U misċena xena internazzjonali l istat Uniti u Rjen Uniti wissew li l-attakki fuq il-ħajuti fil-Jemen se jeħraxu jekk ribelli ma jwaqfux jimmiraw l-attakki tagħhom lejn il-bastimenti għaddejn fil-Bahar l-Aħmar. Il-biraħ żewġ pajjiżi attakkaw ir-ribelli fil-Belt Kapitali Sana kif ukoll fil-port sal bahar l-Aħmar ħawti ta' Hudajda. Il-ħajuti li huma legati alleati ta' Hamas sostnew li se jattakkaw kull bastiment li huwa marbut ma' Izrael jew jinsa fi triq il pajis President Amerikan Joe Biden għalli l istat Uniti se jkomplu fi rispons għawi kontra l-ħuti jekk ma jwaqfux l-attaki tagħhom u nsista l-pajjiż ma jridx li gwerra f'Gaza tinfirex f'aktar pajjiżi. Dak kien kollox għal issa aktar aħbarijiet bil-Malti u anke bil-Ingliż fuq newsbook.com.mt. RTK 103 Weather Check. Il-temp għal kumplament tal-jum se si jkun ftit imsaħħa per il moderat mill majstral il-Tramuntana li jsir għal moderat mill majstral Il-bizbilta se tkun tajba l-bahar ħafif għal moderat imbad bax mill griga li jsir mill vant l ola temperatura l-lum titla l-15 grad lan l-10 gradi. Il-temperatura tal-bahar 17 grad Celsius fil li l-lum ditat insaf fil-level ta' 82%. RTK 103 Weather Check. Baby and Kids by Home Trends. San Juan. Designed to love you and your little ones. Andrew Azzopardi on RTK 103. Id-diskussjoni tkompli l-lum rekord ta' s li u man voluti bċi fil-program nasab sen kun mistejna ma' xi 21 jew 22 persuna illi bċi kienu un fil-program. Rritni ringrazzja l u l-team kollu illi kun un voluti f'dan il-program. Intant, jina u mis suġġetti li niħu liktar għos namlu suġġett soċjali u fil-fat mi <coughs umba> għandi żewġ ħbib tiegħi Rosemary Casa Porter u Lian Spiteri li ma it nitkellmu dwar l-adozzjoni. Sa l-adozzjoni hija realtà li nitkellmu ħafna fuq anke f programmi oħrajn ġodha l-istazzjon u ħedġiċkom missegu wkoll programmi oħrajn ta' l-istazzjoni, però il verità li hemm sitwazzjonijiet ta' ċerta diffikultajiet ħasra amministrattivi naħseb jiena illi faċli nirrizolvu jew kellha ma nistax nifhem kif ma nirrizolvux. Mela. Għanibda minnek, so to the point, Rosemary, iġviri, intkom tħaltu għal din il-challenge, inti għal darba t-nej, di straordinarjament diffiċli, ma straordinarjament sabiħa kol. Metal t-għajt maqom, rajtkom t għaw da t falu, mal-lobby tal lukanda għanda kienet ek feeling sabiħa, ħafna li dawn, it-fali t-tina taw ċans ma' familji straordinarjament tajbi. Mela, għalfejn għal-naħol u d-diffikultajiet. L-istess mistoqsija sozzjali namel jina stess. Ma Għalfejn għanna d-difikultajiet. L-adozzjoni għaxa ħagġa li kullħat jistaj moralija. Kullħat jistaj moralija jgħak mistoqsija li insaqsija kajjena. Għalfejn mortalija. Mortalija għalix dejjem xtaqt li koll il-familja tagħna, dejjem xtaqna jina u raġel li konna l-familja, kien hemm diffikultajiet li li ma stajniex u option minnhom kienet li għandna morru l-adozzjoni. It-triq konna nafu li twila, l-istennija hija twila ħafna fil-fatt aħna biex ikollok ftit idea. Bdejna l-proċess 2013-14, ġifri id ngħidu li jiena biex jiena li din familja li dejjem xtaqt. Naqqada? domna xar snin firri għamilna il-kors 2013-2014 ma l mal jina bdejt ma l aġenzija poċ, dak iż-żmien fortunatament il-pajizi kienu kważi kważi kollha maluqin, kważi maluqin. Meta ngħidu kważi maluqin għaliex ma setgħux isiru adoption. No, Għaxinti no. hemm hem ċerta agreements bejn il-pajizi. Eżattament. U għadem għafna biex inkun għadna kollu xie ministru Michael Falso. Eżattament. Um, uh, um, uh, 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 u tinti biex biex fetħu n-numru ta' pajizi. Eżattament. Un bad fi 2018 bdejna nħossu l-isma zmin għaddej u għavicinajna l-agenzija ta' ma kienet l-agenzija li kienet taħdem għafna qrib mill-Malindja u tlabni li kunu jistaw jgħidawna biex nibdaw jmesxu il-proċess għall-adozzjoni. Nistanajt li kolli nkompeja fej l-adozzjoni l-ewwel wieħed u l-odazzjoni tattini tieni kompletament kważi kważi differenti. Ġew mill-istess pajis Ġew mill-istess pajjiż, però l-proċess huwa li istess ġifiri, tajab li għet ikun jaf, li għana muġġast Id-deċidejt għom fil-ħodu l-ġensija u b'dina għaddottaw. Għaddina minn proċess ħieħ, ġifiri għamilna l-kors, għaddina b'psikologi, social workers, rapporti, approvazzjoni ta' board, ġifiri karti, police kondeks, marriage certificates anything li huma ma jisaw iskrutinja u l-inna pala ġenituri. Għana diġa d minn dak il-proċess. Għina provatum bad il l-proċess. Għivri e mux ċaħġa. Għamil nibdew namlu għaw kolla l-ġenituri kolla d-dina l-proċess. Nah, għalix, <laughs> għalix, um, narafti id diskriminatorja f'ċerta saġerazzjoni. Ġifiri. fil fatjina darba minnom tlajna board għalix maġajni xaprovati mill-lowel, għalix wahda mir-raġunijiet li talabni l-board u għalina mur namel il-kors ta' parental skills għabel ma jini ġaprovata nistax d dotta U jina l-board għatlu isma, għatlu jina nifem li però tifhem lili t-tifem li li, t-batni ġonnar, t t imma ma U dik kienet l-ikbar l-ewwel daqqa speċi qabel ma ġina prova maġina provati u xorta minna l-affarijiet biex aħna naslu xorta għal dak li aħna xtaqna. Lien, hija simili l-esperjenza tagħha. Iva, l-esperjenza hija. U mill-istess. Mill-istess tnej mill-Indja, ġifri aħna ddottajna darbtej ukoll. B'żewġ fażi differenti, mhux f'daqqa. Le, mhux f'daqqa, ġiex adoption separati l-ewwel waħda domna sena aħna kienet kwajt fast l-ewwel adoption li għamilna tifla ilha ħames snin u Malta issa u issa għadna ġejjin mad-tajna t-tieni waħda u domna tliet snin u nofs. Kif qalet nofs? Iva, fi 2019 Bela, ġiri pratikament mux ħajtek on hold imma moħu kħilħin kollu Nele, moħu kħilħin kollu, tiħti hossi tifla fl-istess ħin nimtert għax jekk ux ħatiġi approvat, ħajri duċi dokumentiħor, ux ħajsi xi problema, etc. Un xini kollu il meċ, l-istennija tiġi għarru għax għandek ritrat ta' tifla jew tifel, ta' fl- daħijat inħal l ta' d-dinja, inti edawwek, ta' mell kemm kem jistajkum malajr,

għalix l-appoċu batu ma' agenzija oħra. Li jidu si pladduzzjoni. Mela, għandek il-Central Agency. Intkom għaddejtu mill-iskrutinju kollu, dal-affarit kollu, dal-karti kollha, bordijiet, dan kollu. Jurdatti għom bil-kontijiet tal-bank kollha li għandek, kam għandek flus, whatever, kollox. Imma minni kollu tfal. Ma jamilx. Jina, per eżempju, ġiet il-Social Worker t kemm kemem bej virga uħra tal-gallarija. Bis-serjetà. Iva,

Imma tifla ma t-sax tiħuċ ċittadinanza maltija għabel l-adozzjoni t-ġi rikonoċuta mill-orti għaw Malta. Issa l-orti għaw Malta. Mishet nifima, eh? Inti, għabel. Ma vera muxet nifima. Mela, sar il-proċess tawkom il-go ahead. Hemm l-agreement bejn Malta u l-Indja. Dan kollu taħt il-kappa tal-gvernijiet bejn ieħor. Il-gvern temmek, l-qorti temmek, għaltilhom għaditkom minn dak l-iskrutinju kollu. U għaltilkom u rajt ukoll. U ġejtu għawek, u għadkom tridu tistennew iċ-ċittadinanza ta' din it-tifla u ta' din it Fil-fatt nistan' intik. Iċ-ċertifikat tat-twelid il-court order fuq isem it-tifla u fuq isimna. Ġifiri, l-Indja jafu li li u l raġel bħala l-ġenituri ta' din it-tifla. Mamma mia. Ġifiri, di li ma nistax nifem, ġifiri, l-iskrutinju kollu li għana naddu minnu, sakke kemm naslu l-Indja u l-Indja, part id-difkultajiet li nintaqaw maħom, un bat niġu l u nerġaw naddu minn skrutinju. Jina, kidbit li Dorian, grekku tal- tantin il-permess najt u koll li l-adoption taħħa minn Vietnam, that's right, u no decree from the Maltese courts until 4th of January. So, 4th of January laħħar darba li komunikajt maħħa bħħ kullu nesġi maħħafx kienem xie changes maħħin maħħin għaxħin kukku probably kien tiklu. dina minn dan l mista problem. sena, per Fil-fatt tinsħħħħu għendru il-li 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 il li il li il li il bil Iġifiri, il viża tinala, il-viza għandek ċertu periodu. Niftakar meta morna għoddim l-ambasċatur ta' Malta għall-isma għalli ħantik dal-periodu tal viża u jien għall-ħar jessa dak-izmi ma titlax l-għor. Meta tibda tisma esperienzi ta' kopi oħra, għaw minilu 10 xur, għaw minilu il xar jessa biex jitla l-orti biex t-tifali u t-tifla jieġi ċertifikat pala fl fladdozzjoni pala l-ġenituri tijaw għahna tant la tista tapplika għal child care? Issa, mela, that is the next way, preċedejtni li għan, għax di kon sinajt. All right, mela dan għaddej il-proċess, il-proċess id-dum għal-periodu twil, ġifiri fil-kas ta'kom, għan għamlu għek, kemmet nitkellum fuq zmin? Jiena, sissa il-ni erba xur nistenna. Erba xur tistenna għanti. Ovvijament jina l-ħar wahda mill-ħar li ġejna, li ġejna f U fil-kas ti? Jina għadna kem tlajna l-orti u ġibti ċittadinanza li tek Wara kem? Wara erba xur għax għat nġri għara l-Ministeri. Għat nġri għara l-Ministeri. Ijvim. Għat nċempel, nibbat emails, messaggi. Pjama k le, għax jiena kelli bżon ninsifer sifer bit-tifla, u minna passaport mm. Jifriu, ma nistax n-sife. Ġifir, jumma jgħadju l-ek li t ċittadina maltija. Eh. Imma saċertu punt. Mela ċittadina maltija xil ġenituri ma Maltin Imma ma nistax l-antik ċertifikat ta' t l-antik passaport. Il-tifla la nis-sanajdu. Di konċenajdu jek l-implikazzjoni taħħum għal-gbarda. Eżgur, l-ensaw naplikaw għal-child care, jek il-tifali kunnu ta' skola, ta' age li jitlu l-iskola, ma' jistawx jitlu l-iskola, la tista ta' plika għal-xaħġa vera sempliċi li johoda kullħat, per eżempju, il-Children's Allowance, għal-fej t-tifla t-jaj mandiġ dritto johoda. L-iktar L-iktar bizarro. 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 L-iktar L-iktar bizarro. L-iktar bizarro. Jow, niprof il pacelips whatever, hese l-zzejjet, għax fil-verita mandi xaxix nqodni tħol fiħax, jimmat-tigi. Imma jek jiena xaħat mit-tfal għandu bżon kura barra mel-pajis, jorraġel, jor jien, ġenitori, xaħan għamel? It-tifla għana. Ili t-tlaq malajr. ma t Aw Għaw t-tfal li jitflu, per eżempju, passaport indijan mela da tfall l-ambasċata Maltija tuħurġilu me travel document, ikun specifikament għal dawk il-flights li dat tifel jott tiflaħat t-travelja fijom, kif jaslu għaw Malta l-immigration joħduħ dak il-dokument. U daqsek. U daqsek. U għahna la Maltija edin prigjoniri ġo pajizna stess. U dak kien hemm nies li ilhom jistennew għal ħafna żmien. min minha laqsena. Hemm minha laqsena. Hemm minha laqsena. min minha laqsar xhur, hemm disa xhur. Jina, nerġa' ngħid fil-kastij ġejna september so ovvjament I'm still new in a way, però xorta, meta nħares lejn l-esperjenza tal-kbir, aħna fil-kbir tħallna lura Malta fi frar, f'Mejju jien t tifel kien rikonoxxut mill-qorti ta' Malta ġifieri tri months. Li aħna ġi ġaqbiżnihom dawk it months. Tfrina stajt. Daw proċess tal-qrati li qed tiġi tal-qrati. Il-qrati qed dal-delay ġifieri għax inti semmejt tiġri wara l-Ministeri. Għax tibda tiġri wara kulħadd u għax inti għaj ħadd ma jmeri lil ħadd taf kif mela tipprova u l-Ministri tal-Intern, il-Ministru tal-Ġustizzja, l-OPM. Ma da memx proċedura li... Tant kemm memx proċedura li aħna xaħna bejnitna nitkelmu bħala ġenituri għaddottivi mela jintalbumni health certificate issa fil-verita uwa irrelevanti t-tifla u edha niflaħu ma niflaħx għalijax, xħa jġri ħat indbat l-ura emmin intalbuħ health certificate emmin kondotta tal-poluzzija ġifiri qasem set ta dokumenti li l-qorti jattitlop li ġenituri tv Għax li li talbu nimot, il-rozmeri talbu għamot jihur, il-ħattihur talbu għamot jihur. Għandu jkunim li biex dawn it-tfal, jak kif għalu fit-2019, it-tfal kif ħajitħlu Malta, se jġu rikonoxuti bħala Malti mill-ewel, tittin l orti mill-ewel. Fit-2019, dak iż-żmien kien il-Prim Ministru Joseph Muscat kien għall it-tfal kif ħajitħlu Malta minn tru adoption, ħajsiru ċittadini Malti. Issa minna intern li edha fis-seħ. Pero xor tarridu, nandu mil-orti. tarridu, orti Għalix, għalix, teknikament, dawn, għadu mux ċittadini. Iġveri għak jisse xaħat dan li d-deċidi illi s-sat salong xottum u zgur li mus iġreg, zgur, zgur, zgur li Ma, administratively, għatem din il-nuqqas flanella. Għalix, inti ma dak it-tifel, jow dik it-tifla, jistaw għal-argument jitbatu l-ura. Fil-fat xaħġa um, li jitin semmi fuq għajja. Jow l-adoptive parents jibżaw li jista' iġriek u dik fi <-s3> okay. għanni eh. okay. fissa dik lan anseta jkun jow. Wara saga bħal din. Fil-fat dik l-kontent. Meta jen edha ġo pajizi. Fuq dal-punt konsen semmi, aħna ah, no ovvijament biex nitlaw il-ortri jidun nsibu avukat minna ħat għana u l-avukat ġifir jax Avukat l spiejes u għajtu A parti minn dakollu, parti minn dakollu. Le ma' Soma ma' parti u kol importanti. parti minn dakollu. Għaparti minn dan kollu, meta ħna rċevejna jiġri fil-proċess, li li is li jista' jibat li kuratur. Issa, id-domanda tija ju kien, ħajibat li kuratur biex jara jista xid-deċidi jara jekka ħna nistawx nġu approvati bħala ġenituri tal-tifla legalment, meta ħna ġiġġaddejna mill-adozzjoni tal-għawja, u xieġri jek u dill ansjeta tibqa tirdopja, għax nibqaw insaqsu, speċi, isma, ġiġaddina mill-adozzjoni, ħatirġa t-tfali dal-preċer jizajiet, issa, is-sessio, le, emmem edha, ġifin, għandi bħek u għajt. It is at the back of your mind, look, it's not the back of at the back of your mind. U jitkom tibqaw għaddijin bil-vizit, biex nkun għadna kollox, għaddijin bil tal tal social worker. Mela. Dak xieġri, ġifiri, ikun Dak normalment il-pajis t-deċidi, ġifiri, f'dal-il-kasa, ħna l-Indija t-deċidi. Kemm il-viziti rridu? Sitta. Mux kolla. Mux kolla. il sena t rapport ta' professionist. Social worker. Social worker li tiġi d-dar. U li t-tarġa Kull sena. l ta' kull sena. Ġifri dak għandek erba fl-ewwel sena li tkun malta t-tifla jo t u t fit f t l-ewwel sena. Ġveri kun l ewwel kull t-t-ċur un bat kull s t ix tikber normali, ix happy, u wekku u l-ura l-Indija biex iġu reġistrati u kol. Issa, biex inkun għadna kollu, ġivirina li, li kunu monitor divinity, bisna namlu dal-proċess dal għal kolħat imma min jaf li il-gvern jajt minn issa l-qoddi min sa nebda nebatilkom social worker id-dar biex nitċekja jekk intkom it-faltawkom u jew jow wejt zejiet, jow wejt nieqes, jow ekku xħepi jow le, minn jaf xfurur jinqala. Ġirina, mux jina t-nifem li kunem, dan għax ma jkun għadhom fil-fazi tal-bidu, forsi dan kollu, fl-istess jina t-tama li kun għatjatu sapportu kol dal-professjonisti, jek jina t-tama imma naħseb u kolli, podġejna dawn il-ġenituri, soħm xie ġenituri, illi... Minnab, labu, għazħax fatta, ġviri. Unnis ma jaffux b'dawn kollu. Maġranke li, per eżempju, xaħat għalli ma sifirx tipo kif edha bil-edopxin li, ma nistax, mandiġ passaporti t-tifla. ċinu? Ġviri, nis minna li jom li ġew ma għalta u l-edopxin l da' sekk. La t-tifla jow, jina u kolli, jissa jina nvolut ħafna fisset użoġa, ma konċna fli għaw dal-komplikazzjonijiet kolla. U li li jina, ktibt il-Ministru Bajrin Kamilleri, u li ser ikun jgħat Iħares ħares lejn di u, u stiden kol numru ta' biex min minn minn kom jil ta' u kollu u dan kollu jina sen ta' għamen sen referikom. Pero li l tal-Knisja, ma' fxid xitlufja fija, u le. Nistaw, saw ma t-iqafxem l istorja Għazieti minna li biex tajtħat ħati ta' dinħin T-infa fa' kem u Malta, bil-materni t u tajt ħan għammet il-tifla. t biex ta' għammet il-tifla u ikonem minn jgħajt li liqqa bel-sir Maltija, ma nistax namedilek. Mela, għandek knej, għandek kapillani, jew. għarġin. Eħe, per ma kellix problema biex najt id-dritt, sebti s kapillan Ma t tkellimtu kienem min sa' problem. Kienem minn, wi, wi. maltija. Kienem minn mar minn darba l-kurja biex. Apparti minn ek, trit permess. il kanċillir, jek għatam mida miex maltija, tifla Għadam miex maltija, il kanċellerġiku Għal-lemma l-somma. Xero l-insomma. Xero u l l-istituzzjoni tal-knisja li tan li mbati eventu li għamel rikjesta l of u l-arċis of ta' permess l-kapillan biex ikun jistaj għammet li t-tifla. Umbat semmejtu tar reġistru. Iċċeri għon dikajk it-tfa li kunu reġistrati Reġistru differenti, għax jina meta mort nammet il-gbira, kien għallissa meta tiġi għal-praċet, titfakkarni li tifla Għatlu għalfi, għalli għarġik ma tkunx fil-reġistru mat-tfall normali, tkun għalija. Għalfej? S-sirqed fuq għax jinnna forsi jitħaltu mat-tfallu. Il-lum il-ġurnata. Muxek, muxek, muxek. Id-sagħna, maħdniċ, maħdniċ ġasmal tiħn bis, I mean. Maħdniċ, inakseptu kol l-larċe prit. Āġħavu to li l-how work, kol l-inġessitu li l-how work. Ah, l-larċe prit, l-larċe soff. L-larċe soff. U immedjatament, immedjat, to be fair biex iġi għall-intervista t-dum t-kazajra. Ma għal-din weġibni immedjatament u bifer. U għal-kien għax luħax dil-ġemal t-għajt mi u ħadgus nil-kellem mi għaw. Pero u għallis ser ikun jgħat, jisbaħax għak l-usma n-iġtiju, daw diversi issues iġtiju u għallis ramin lahjar biex ikun jistajamil kontat mi għak un l-kontat id Ina, ina neringrazzjakom, neringrazzjakom għalli mal eh, ma, ma, ma daw il-challenges li għandkom fil-ħajja ta'kom, kelkom eh, u kol ġenerużetak kbira li, li eh, taqsmu daw l-idijat ta'kom u, u mandiġ dubju li ħafna ġenituri adottivi, manki jien u ħafna nisoħrajn, naprezzaw li jintkom ju face to a problem u kol, li għahna nifmu li aħna mux għed nitkelmu bis fuq karti, nitkelmu fuq stejjer ta' familja.

you want to get on with it. Let's do it. L-adozzjoni rranġaw għandaw l adozzjoni minn għax morna barra minn Malta ġibna t-fala. Bija ferri tej l-adozzjoni normal ta' kull tifel u tiflu. 100%, 100%. mija challenges bid-difficultajt u bid-sabiet. U t-troma. U t-troma u t tfal li. Ijek nistanajt pun zaħi, n-għodu attenti n-nis kif jitkelmu li tfal fall U ma jajdu għab blafini ta' xej, jajdu l-ekkemu malaki it-tfal tilfu ħafna. Tilfu l-lingwa, tilfu l-familja, tilfu l-pajjiż, tilfu l-ġenituri, tilfu ħafna. They're not lucky. Aħna l-laki li għedin, forsi l għax għedin ġo pajjiż li jistaw jitrabbew sewa. All right, imma n'odu għattenti għax l-lum it tfallet jikbru, għedin jifmu għax jissa ma babies, u xaħġu ħra bħalissa it tfallu ma kemmu maħelwin, kemm għamiltu xaħġa sabiħa, Unbat il-hate speech li hemm fuq Facebook, fuq l-Indjani bħalissa, it-fall edin jifmu, it-fall jafu li huma ta' origins there from India. Ġifiri nuqodu attenti, għalke it mal-tin, daqse u daqsek. Imma nuqodu attenti, għax bħalissa u wisq mi li l-Indjani. U it-fall di għedin iħossuwa. Jina ringrazzjawkom, grazzi, għax dakwa punt importanti li għajimtu li għan Rosemary u it-team ta'kom il-kollegi ta'kom nsellmilkom, mundi ringrazzjakom ħafna ta' xolli għattamlu għal maċur xinu kolla, x-importanti s-sapport, ftit tikka zaħra reklami, un um, bazzin fuq temi johra, marbuta mal-arċisqo, marbuta mal-knisja, marbuta mal-fat li knisja għadda di crossroads fuq diversi livelli, ba' u diskussjoni vera tajba. Andrew Azzopardi, on RTK 103. Andrew Atzapardi, on RTK 103. Id-diskussjoni tkompli bħalissa, naturalment, hemm ħafna informazzjoni diħla u koll dwar dan l-assassinju li sar ġewwa tas taslima mara ta' 43 sena jista' jidher li ġiet determinata anki l-isem tagħha u hija Sandra Ramirez li hija Kolumbjana ta' 43 sena l ba baqit ta' sikina ġewwa taslima l pulizija tinvestiga l-każ tal-qtil ġewwa Sir George Borch ġewwa taslima triq matriq dingli, ġviri l kas ħal ħabta ta' sitta ta' fil-ħodu, saġi determinat anke ħin kien ħabta ta' sitta u kwart, metta l-għallagat, għatt il-daħa l-lass, ġewwa għu ma' ta' dem fuq u fejn ta' ruħu formal pulsija li kien għattel persuna far-partament. Għadna etna raw iktar informazzjoni par l il-membri tal-forensika, sen komplu n dan il kas u għet jitlu għafna għan kħi r fuq il-newsbook u fuq il- il port portal stana u zommu dinja traċedja oħra ta' proporzjonijiet li ma jistaw xe kunu għbar minnek. Allura, u please jħetta jgħab li ftit. Xed f'dan l-imbirek pajis. tini f'temp ta' ftit ġranet. U xek, ftit ġranet minn minn dubdit il-sena. Mihaj fl-studio biex n tema differenti l-knisja dal-axar kella nasabina ftit attenzjoni muxħazin. l arċisqof of ċekluna uh, għamil uh, intervista ma Times of Malta. Il-ġurnalist uh, Mark Lawrence Zamit għamillu jinan li jgħan mill akwa ġurnalisti Zazah li għanna. Um, Mark Lawrence għamillu uh, um, intervista tajba ħafna, tekk li għaw diversi issues, ħarġu diversi temi biex biex niddiskutu din il-Knisja Kattolika kemmi ja relevanti, jek ix edha fil-Salipittura, jek il għadhom x relevanti, dil-kunċet kollu li l-assissi zewħiġ, jek għandu xikonna assissi nisaġ dik ma li daħlet fil-diskussjoni. għaj jandif fil studio li l-Rassel, Russel Samut, ħabib tiegħi u kultanti li mux kultanti għalli, kolli fuq il-program, ġiviri għalli għalli ħares ma jkunxu għalli għalli feedback tiegħu anke minħabba l għalli l għalli għalli L-Avukat Francesca Polidano li għanda program għapart li għam by profession avukat ma għanda program vera sabiħ nisa li jina insegwi għani prova niftakar dil ġima għara kellek ġima l-ohra il-root u dil ġima kelle il-ġozet il-ġozet frendo ta'ra insegwijom għom insegwi u għandi il-ħabib u l-kollega dekan tal-fakultat teologija Fader Stefan Attart jina, nini ingrazzjakum mela għani til-għomina għaj xazdek Fadr Stefan, l-artiklu, ekke ġviri, l-intensitatijaw? Għal-kollo xiettajt ġviri, l-dokument kollu, l-artiklu kollu. Iva u le, fi sens li affariet kont n-immaġinom fuq il Pero kien ilu ma jitkellem b'dan il-qawa. Ta' ċelibat forsi. Ta' ċelibat ta' tal-erwieħ, ġviri għabaw tajm. Għaxili najda jena sens il-li. Jena għortu dossi. Jessi biex nċaj ta' l bibtija tijaj najdirom għu sen l ortodossi ed edinek, il-protestanti u kol. Il-kattoliġi, jem kattoliġi li iż-żogħu ħana il-li fil-knisja tal-vant, il-kattoliġi stess, għandhom din l opportunità din il possibilità U għallura. Għad pjaċir il-li kien l-nerġi s il-li għala b publiku u b uh, sot biex najdu għek. Ma il-knisja ta' ruma biex niftemu, il-diskussjoni il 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 sir fuq dan il suġġett u, -u tiġi post post mux għet s sek formalment, da' s-kem jieħtieċ li koll l-attenzjoni biex għajdu għek. Pero jena, Paolo Sitta, mizvijed il-millenju li għadda, kien diġa fi zmin il-konċilju dan għed najdu 50 sena ilu, kien diġa għet jitkellem fuq il-possibilta. Imma il-knisja għatma waslet biex tħoda biex serjeta. Vijo, ovvjament, hija tibdil ta' mentalita' enormi, t'involvi ħafna għafna. Bidla taħsib u ek, pero Kienem argument ek minn serżbal The Guardian, ma minn s-ċert ġiviri, li għabdu di l-istoria u għalusma, usma jawa li la busta tfal u l-iskand li marbutin ma busta ta' tfal rizolta il-assis jissa jizzeweċ. E naqblu li dinija, e vera l-argument u argument redikolu. Min jabbuza mit tfal għalli għandu problemi u stess ta' maturità sessuali, ġivri ma' solviex ovvijament bizwiċ, għakif kif nsibu mbat nis li jkunu mizzawġin jabbużaw minn nepotijiet, minn di l Francesca, rajt l-intervista, jew segwita ju rajta, reazzjoni tijag mu ġenerali u għan kif Li li personalment ma' għazdetniċ, imma għal-fat li forsi nifem li l-affarijiet jimbidlu navvanzaw mażmin. Pero nifem kol koll li reazzjoni kbira li jemmen barra ta' ħafna nis li ħadwa għabi kbira. Għalix kbira nis? Ija, ta' ħafna. Naħseb jina ħadu għabi kbira ta' ċertu għeta' Daw li jmorru il-knisja kull-jum, ħazditu. Imma lix, kif għal-fader Stefan, ġeja f-shift in mentality kbira. Pal meta farġet id-deċizjoni ta' divorzju l-lallu xaqinaw. Imma sa' kem tuqot fuq autor uqot Lil ma Li l-mazditni lix nifem li il knisja ija għaddeja f'dan izminiet li kollox għet jisir l-avvanzi, kollox għandu bżon jaddi minn reforma ħa, minn avvanzi, kollox għandu bżon t-ġdijt tijaw. Għarra nifem li għem. Għandu jikur għem nisa?

Però jekk inħarsu lejx jagħmel assis il-ġit li tagħmel il jagħmel assis li għandu jkun disponibbli għal kulħadd, m'għandix dubju sa tagħmlu mara u tissuperaħ. Ġifieri, imma lissa tixxukjani kollek tajjeb l-ewwel reazzjoni tiegħek. Dil-ġimgħa kont mistieden, believe it or not għal-għata um, l-kappillani kellom uh, il-weekend <coughs> daw De, xinu. U, u, morta mel-tok, insomma, kienem u li tanida għaxej diksata, insomma, Mod mot imma, u challenge di ċadar ħafna, t ħafna, u kienu responsiv ħafna. Wada mill-li ħassejt, jgħin, ma bdejt naħseb, knem man kellar ċisqof u l-isqof, U mill b'la li liħassajt, pero però t mengil ta' n-nisa li muxet jinħas, li muxet najt il-li ma' jem hemm aspet fil-kapillani, ġiviri s-sadaw, il-li kien u kienem nisa u koll, sa' kienu x-kapillani, kienu x-nisa as kienu, engil partikolari li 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 fil li

U dik hija naħseb li aktar importanti u naħseb li eh, l-aħħar mill-aħħar saċerdot, nuża saċerdot assisu patri ġi naqlibu ma tgħid jekk nuża assisa bli kunt għal patri ta' jeb. Li xi differenza. Patri jiġi f'komunità. Jiex f'komunità bħal Franġiska. Eżatt, eżatt, jiġu kunvent. al kemm hemm assisin li għamlu żmien. Patrijiet. Lele, għem, għassisin li, jek minister zbal, Meta anki probabli minħabba l-karizma li ġibmija, meta kienem pala bħala ċisof, kellu numru ta' assesin fostom donrenje, uħrajn, illi kienu jiexu bħala komunità u kol. Pero il patritu ma marbutin jiexu. Ara, ġveri jena mandiġ dubju li bi kienu ma praud il-lumbi, għanke tajbin Jena li danu Pass li l-knisja jkolla tiħu eventualment. Jġviri, inut li naqdu nsabtu sabtu għajna bħdan bħal maġara u ħajġu f'oġġetti oħra li prattikament hija realtà Il-assis, jew saċerdot whatever, huwa persuna bħal ħatiħor għandu, il tiegħu għandu, dal-ħar nitkellmu fuq il-loneliness. Għandi jgħu qassisin li, il jgħu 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 U jgħu madwarek xort at the tmur id-dar u taħla id-dawar tal-bib spiċċajt wahdi u daw għandhom zon l-imħabba dawn irdiħatu l-imħabbu ma jħuċuċuċ l-imħabba jessin kul ħati għaf li jena għati u nikritika għafna knisja jċetra imma id dan minn posta mħabba ma tista tarmna l-uqqo ezzat l-iqtor ma u ma tfal jekħi ġenituri ġenituri spiċa wahdi pratikament

li s-saċerdotu extension talla, li s-saċerdotu għax ħaġa divina prattikament, ma zmin imbidlet imma, hemm dik il-mentalità li u ovvjament ma tinti kritika l kulħadd u tella fi standard daqsek koli, they're gonna keep you standards. Però, però, anza si ħaġa, xu mill-argumenti li saru kienu. Imma dakku u għassiz hi u dedikata l-parroċċa, per eżempju, kun kappellan ta' eżempju għax il il-ġurnata kważi ħafna mill-assiz jina minnħabba n-nuqqas ta' involuti voluti direttament fil-parroċċa, mux xoll kif no, per eżempi, vader Stefano, ma kif ser l mal-parroċċa ħiħi, u kif ser l mal mara u tfal? Il-axu, il ħafna kommitment Mani xoniċi nisli nħad muħafnaħs Il-axu, pero jena najt wahda, li t s s dan il s hemm bżonn s mara s s s s s s

Però dan jgħot u kolla terapisti, kif għet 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 U stess kienet jgħaj li għalli n-nisa taħna jridu jkunu għaddesin, fi s għax tant involvi għanka sagrifiċu minna ħataħħom, illi jiraw il-darraġel taħħom, ovvijament n-nisa għanka kifed najdu, ta' tobba u kolli tu jkun biex ma b'saħħithom il-kelma li użajt int Francesca verament naqbel ma'. Ok, għandi lil Roberta Farrugia de Bono li hija psikologa qiegħda fuq linja għallu dwa tajba Roberta, hemm Nafri Roberta ma tiflaħx bħal ħafna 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 nies u nirringrazzja li xorta sabet il-moment. Mhux se nżommok ħafna rob, imma hekk reazzjoni tiegħek għal din naf li inti hekk min ser żballu tkun involuta fit-taħriġ tal tal Iva, iva. Il-kappellan ġili mort inti u koll?

Dik hija naħseb li ktar ħaġa li toħloq ilhom distress u fil-fatt jinkon dejjem inħajjarhom u hemm grupp minnhom għadu jagħmilha li ilhom jagħmlu jsu pier grupp bejniethom li jintaqgħu kull ftit żmien joħorġu jieklu hekk iġifieri jkollhom dak iċ-ċans li jkunu daqsxejn iktar flimkien. Però mbagħad naqbelu ġifieri to a certain extent li huma jiżewġu għan ħaj kollom in as loneliness u forsi ħaj tħajru iktar da ma s-semmiġdi. Forsi ikunem in as etrofi, ġifiri jina nifem li as-sessin li jati jitilqu imħabba din il-ħagġa. Allora fatt li kollom il-possibilta li jizzawġu forsi nisqof u persuna għu persona intelligente għafna jgħafet bħatċet iġri bħalissa. li kiku jkunem l-om l-option li forsi jistaw jitlu f Forsi jibqaw hemmhekk u jek jibqa' iktar as-sissin, xogħol xol u koll xejn iktar difisax. Fl-ħar mill l-ħar il-assis, tant hawn ftit as-sissin, xogħol xol kollu qed jaqaw t tnejn forsi maximum tlieta fil-parroċċa, fi jek għaj hemm il possibilità li jizawġu. Fonkin kien sissin Fonkin as-sissin. Fonkin as-sissin. Fonkin as-sissin.

li namlu fuq il-solitudin ma hija realta kbira taħħom, jgħja l għir għas So, naqbel li kunem miktar retention, pero fl-istessin, kif kien għettej Francesca, nasib li, il-tkunem ħafna training għal-nisbota tal assessin u sapport, biex kun jgħafu xin war-għol taħħom, għax, it's t t big role. Inti, inti, inti t partner t Mario, ma' importaxin bil-lissija. Ma' trajnja jiniħk li Mario Roberta, ikolla l-ansjeta jitkolla ta' d-dinja li xkunetti l-ta' għamalu ċuħ ta' n-nis ħin kollu, problemi ta' n-nis. Ta' na' jifem fil-bidu, kellu bżon jifem fil-bidu.

Grazie ħafna Roberta. Għanabdu. Għanabdu ma' Mark Lawrence kolla n-rawfti tu kol jisu il-retroxena, il-feeling ti għaw ta' l-intervista. Meta tajt, fader, meta tajt illi fil-vant u f-posti toħra How does it work? Għalix, għalix kienet niptendi, xini, xini. Għalix, fil-realtà, fil-bidu tal-knisja l-għu sekli kienu jizzogġu, anka l-sfijt kienu jizzogġu. Ma' bizmin isu l-knisi ħasset li l għonet għapart li kienu kien kiena manka nis li jazlu ċelibat. Ji kienu jmorru fi d-dezert, jisiru għaramiti, miti, jitolbu. Ġi jisiru pala vokazzjoniet, jitrejn li juma ġawa apprezzati mill-bidu. Iman bata l-ġiversi raġunijiet naħseb anka għatma tal fija soħna għuna dik il-verita ma naħseb anka raġunijiet ekonomiċi, raġunijiet amministrazzjoni u għek. Isu il-knisja imponieta bħala raptet. Għabba l-wirt, per eżempju. Issa koll, ġiri, mandiġ dubju li jkunem dal-fatturi u Però Pero jiena nemmen, narġaw nġu għalija, nemmen il-dawnu mażoġ vokazzjoni distinti, jahna naturalment, kull bnidem huwa. Imsejja, naturalment, il-vokazzjoni tħana l inkunu miż żoġin li t ma' person oħra. Imma li ċelebat u għaw kol-vokazzjoni illi mux li l-kull minu msejħa s-sċerdot, jena nemmina. Ma zoġ vokazzjoni distinti. E s komplika l-ekħajtek, Francesca. Diment li ġibdek, għawek, għan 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 il għan għan jiddeċidi sa li li ikollu relazzjoni ma persuna gay. Ġiri, all right, l ma t-rekonoċi, ma t-rekonoċi x-zwieċ, ta' t ma issa ġab di t-imbidel da' xej dialettika li xe t-nitkelmu issa dwar il-barka, issa l-barka t-istat ta' il-magic wand, għaxġi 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 signifikat, għaxġi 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 jien, anke anke organizzattiv, mhux biss il-barka tal-mulej, mela l jistenna l-fader Stefan tiġi il-barka fuq, hemm mm. l-aspett simboliku wkoll yes. u politiku. X'jiġri hemmhekk? Ikonna nerġaw naġġustaw ma' zminijiet. Ikonna bżon intervistu ħra ma' Mark Lorenz ikonna nerġaw intervistu l-Arċis. Għalix, għalix, jek għara, mbati niftakru fil kuntest li għedin nejxu fiħ. Din hija il-Knisja hija ordni, l-ordni li jattaċċetta qed tagħmel ir-regoli tagħha. Issa jekk il-liber issa mudi opinjoni personali tiegħi għax probabbli mhux ħajkolli problema li assis iż raġel ieħor. Imma e rridu nifmu l-kuntest li hemm il-Knisja li qed toħroġ dawn l-ordnijiet tagħha. Jekk ħadd aċċettom, ħadd e dan kollu jdur mal-kunċett tal-imħabba, ġifieri x'jgħidna alla, ħobbu lil xulxin, ġissa jekk mm. inħobbx raġel, jekk inħobbx mara. Laqwa li nkun qed tal l u r veru lejn il-parti l-oħra. Reazzjoni tiegħek. Sorry, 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 Kif qal Fader Stefan laqtitni ħafna, ġifieri iż-żwieġ u ċelebat huma tnej huma vokazzjoni, ġifieri li wieħed li għażel li jiżewġ hija vokazzjoni fiha nfisha. Issa qed inżewġu waħda mal-oħra, ġifieri nejli u huma vokazzjonijiet hawn min jażel li jidħol qassis biċċelebat kif inhu hawn min jiżewġ, ġifieri. komuni hemm wieħed qed jagħti kompletament lilu nnifsu għala forsi għata pittata jinfeta dan il-bib. Imma hemm bottom line u għakollu għax jidur ma l-imħabba ġifir jek ix għej. Jek għem l-imħabba għalli jomu Għaxħax, nistanżijt, għasħax, ovvijament jgħem disa punt id-dinja, jgħan nisnaw l-għom għajħtar faċna għajħobbu xurġin ma tistax

tibda tibda tiġi, nibħa maġġar nġej bħad divorzju, l-unjoni ċivili, kullħat jiftakar xkien inqala dak iż-żmien, illum il-ġurnata f'fajt kol qed jinbidlu, issa fuq din isemmejtu tal-barka u tal-barka għandi riservi kbar jiena. Ma fimtix eżatt x'inhi. Eżatt, għax jien naħseb li għal nista tal knisja żin dawk li jħobbu ħafna l-knisja eċetera, hija xi ħaġa kbira, però in reality meta tangibilment ftit li xejn hemm. Għalhekk naħseb li mhux il-barka fiha nnifisha biss, jiġifieri

U għalla għak namlu l-persuna għedna id-dela jena li l-għak t f il-mulej. t fuq il-tafkif fal tarbija fuq ġorom. Ok, għandi l-Mark Lawrence fuq il-linja. Mark, kif inti? Salmi bonġu. Proset tal-intervista, inti ta’frina na fan bertiak tijak. Pero di nasib kienet u għadam l iktar intervisti tajbin li għamilt. Mela. Grazie. X'laqtek x'feeling ħatek, mod ġenerali ċviri, s-tennejt li sejkunem di l-openness kolla? L-openness minna ħata l-arġis? Mina ħata l-arġis l nafu bħala bniedem bil-bajt, mux għan deħknejda, f s nafu bħala bniedem li għandu l l-affarijiet

wassaltu għale ma bla intenzjoni ta' xejn. Impressionatni, pero l-iktar impressionatni i il-reaction ta' n-nis. fi 2024, fejn kulħadd ħat jajt il-li ħat maħdu jmur il-knisja, fejn n-nis ma' interesum xil messaġġ tal-knisja relevanti, toħroġ di l Kien jem fil-lejlieta. U n-nis aktar jitkelmu fuqa, mill-li fuq ir fil. L-knisja għadda relevanti, u di għax għamela mark, se għamela kull mux jena, fil-ġviri, ringrazzjak fuq l-intervista, mal veritali L'intervista è ha detto che non c'era un'intervista, ma c'era un'altra linea. E ci finì con la mertutio. Il punto è che non è stato riuscito a fare la chiesa. La chiesa ha fatto la chiesa con tanta ma l-Knisja ha relevanti la fantasma. Dicci la saggia delle Interessanti interessante il punt C'è una metà che è famosa, tal capellano del cappellano. C'è una che è għat-sensib, man soħan fader dani jafni sewo u donnu rani nefittja fil-flattivita li kienu li kienet t-tessir. U waħda mill-affarijiet li li t fuqa kienet dinu kol li li il-knisja jgħja għanda importanti kemm għal-min jemmen, kem għal-min jemmen u ma jiprattikax u kemm għal-min ma jemmenx. U għandar u għol soċħali biex nkun għadna kollox tamlu, tamlu direttament, indirettament fil-karitas, fil parroċċi fil-diakonija u dan kollu. Pero ekk għatlata, anki l-parroċċa, l-parroċċa tista tkun relevanti, imma t hi, ma jistax iktar jien t niġi nġi għax għandal bini gbir sabiħi t-nġi, minn istenni ġi, no way. Jien għan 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 parroċċa partikolari li qed jagħmlu l-qudis għall-kopji. Qudis għal kopji qudis għall Ma qalux LGBT, straight, whatever. Il-flek li mela irġieva minn il-kappillaġ, kumbazzjoni kellim tuħuq dil-ħagħu, għentu jipromoti għal kemmi ma nemmiex kif kuħati għaf, imma xorta il-xirja jtiju provajt nienu, eccetera. Il-kappillaġ irġieva prejs gbira u fl-istessin għalla xeba flek, jġivir emdil l-idea, li għanka meta il-tkisibrofodi ġeddet,

għax naħseb li jistaw jimprovjaw u naħseb li huma relevanti u importanti. Mela, Mark, issa għattin faħrek, issa ma t-kessu xizzieta jt għandek tajt, issa u dabbar, ġivira xizzieta. Mela, problem, Mela, ħafna lingwaċ, ta' ħagġa tajba, ta' il-knisja għandar u soċjali, imma nodu għassenti, li ma nirriduċuċ il-knisja biz bħala jisu

is dam il-fissiex li għetnik li Malta għandet erġat murtem minn falla, il-Maltin jamlu li Pero sepp valuri politiċi bħal tal-Knisja, man l Laqqa għanna skola bitos li li ħajad tal-Knisja kważi. il-Knisja għanda ruol għol dazzar morali. moral. Kiku inti kienem il-ċans li l-assassin jizewġu? Konti s-assassin? nikkonsidra serjament per qet relazzjoni kif taf ta' jepinti u ma nistax nifu deċizjoni pal-dik minna jman diskutija. Pero, politiku, Mark, politiku. Kena t-jessin minn ta' marra t-tajn, sta' xtaf kif sa' li sa' u. Mara, ġanti, għazil, taħħal l-ħar sekonda. Oh, ma importax. Grazie ħafna Mark tal tel... tel... interventi Tiegħek għandi l-Fader Rey Franka Lanza, jagħmel komment Fader u wa Gosinjan għandi komment malajru fil-qosor. Hello? Għajd li Fader Eh, il-diskussjoni naqbel ħafna ta' ma li jett Jena, zeċ punti bis ki kulli nejt. Fuq dan il-diskors, il-saċerdoti, il per eżempju, ġiviri, li sinċerament ma nasru t-fessir għadar dina din uħra ġiri, nejdu klim mbaddaw minn jaffna ta' sejsiru, jalla ma t ma s da' xej dil manija jahna nejdu nipqaw mbad jaddu insomma biex s-seħd ħagħu. Kiku jena, indaxħal f'dan diskussjoni il il-well-being ta' s-saġerdot, dixi kultant ma t idir li semmija rasil id Il, li xjuż il-li jissemme li jissemmew li ma u xini li 34 years issa saċerdot għara nħossien nisma nosserva jem issues li huma seri li ġejjin għax memx till-attenzjoni għal well-being. In-nis jaraw l-aspet funzjonali ta' saċerdot għax jaraw nan għazzu jew nifunzjonaw għek u dak ġeneralment forse mux kolħat imma namluħawkej, imman bat wara jem dinja uħra U jiena kiku jiena il-li għandu jissi għaw awareness, na muxet li mawx, imma naħseb patem ħafna farijiet taħt il-radar għaddejjien u li min mux kullħat ikollu ċertu maturita jew psikologika jew emozjonali jew xaħġoħra tajba, met umbat nitluf ħafna pudin biex biex ma nejt. Ġifiri jiena l-well-being għalija importanti ħafna. Grazie ħafna. Iva? Ok. l Xi kull tant noqogħdu ngħidu din mista' nagħmluha għadi ma mistiex nagħmluha hekk, ċesu ma kelluf daw il-ħafna kaxex u blokok mental li għandna aħna Ġesu ġie għal kulħadd, dierek il kulħadd, laqal kolħat. kulħadd. Aħna xi kull tant għandna ġew nażal li l-pudini. ġizmin żmien ngħidu le inti barra, int mhux u inti dan, u mbagħad naġġew nagħdu kuġmieħu nid-defendu dak li mhux defensibbli, u kull darba qed nagħmlu l-fawls u għet ninħobs qed nittradixxu rispirtu, versu dak li kien ġesu ta' nazzaret. Grazie ħafna, grazie ħafna Fader Ray. Waħda mill-affarijiet però għax il-ħin qed ma waħda mill-affarijiet li jitkellem fuqhom ukoll l of hija ir wol L-ħħġa jitkellem fuq l istat jitkellem fuq l-Opposizjoni, jitkellem fuq l-Opposizjoni, ta' jivjli di li tridun għan jitkellemu l-ħinkollu, dan kollu naħseppat jirreferi għal xif set messagġi l-ġilini batlu jiena. Jitkellem fuq di, jitkellem fuq l-ħħħna. Ma' ma' tarax li l-Knisja għanda roll politiku, għal il politika diki, il-politika jgħal welfare tal-komunita. Mandu xikun jitkellem iktar mux l-arċis imma l-assassin il-patri, dwar l-ambient, dwar l-iskandi tal-benefici ta'. Ekko, u fil-fat l-arċis of l-intervista għacċena ftit għalli għalli li jasal, il-messagġ tal-knisja per tal-lajċi, ġifiri, u naħseb li għawn, kif semma, oġobni xaġa li semma ħafna mark, għal il-knisja nda valuri mill-izbaħ, imma naħseb il-knisja ditt minċertu zmin li kienet toqot l-ura ħafna xtajt. Naħba s-sittinijiet. U reazzjoni tissa li jissa l-knisja edha bditt tiftaħ il-bibin, u għan kanna xsepp Papa Franġisku għalix u għektar miftuħ għal-kulħat, għallu rissa tikunaw il-reazzjoni, il-backlash. Ġifiri ma dan u għazmin -ma, sa' kem nadġustaw għalih. Imma l-knisja, Ivan, da' bżon nis-sema leħna, dan ma' jikki jekk jitaqra l jina mill-programmi u kolli namel, metan il ma' diversi saċerdoti, tibdel l-idejatija kompletament fuq l-knisja. Insa l-istituzzjoni, il-talim tal-knisja, ġifiri, l-iskrittura jek t-interpreta b-moħ miftuħ, it-tik ħafna eżempji li nejxu għamillum il-ġurnata. Imma l-knisja mlet li waqfettati din l-interpretazzjoni, konna nal uwa l-interpretazzjoni kienet maluqa u għanna bżon li nerġaw l nies niftħu din l-interpretazzjoni u għanna bżon iva tkun strumentali fi decision making li siret government level daw l-affarit. Issa tajl ma jisaxi kun partit politiku. Le, Fil-fat, jina narra xaħġa ħra. Il-klim l-għallarċis uf din id-darba, kiku għal-istess ħħħġa xie partit politiku, il-pajis kien jinqasam. Għal-iċ jissaportija u le, minn menu blu, minn menu aħmar. ċorta għatem. Imma jissu iktarem. ċorta għatem. Eżat, jissu memx assolutament l-lis uf li kienem keraħter assassination kbira.

hija li l-trament provaw jiskreditaw. Provaw iġibuħ li huwa issa kultant ma biex ma laffajt li kultant għan jizloq fin niexef bħal ma naqmeli l-ewel ujħet jieġiviri, pero xamna provajna niddemonizzaw, provajna għawħanik biex niprovaw U xnafin iġviri dik dikija ħagħu għallura. Spicċa l għanka l li għanka jgħajja. li għanka jgħajja. Spicċa li għanka jgħajja u tkun taqbel maħħa, jek inti għandek ċertu tfuem minn sfortunatament ħafna drabi, tieħdu fuq dem mid-dar sew tkun ċiniku mm. jew għaskun taf xa oh, problema ni... ah, uh -huh. ah -huh. nah, like, oh, ta' sema u koll snippets semma u koll snippets għandu raġun. Eżempju, eżempju l-snippets għandu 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 bil għandu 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 Xrol xrol soċjali strok politiku għandha jkollha l-Knisja. Ġifieri per pereżempju meta titkellem fil-Prit tkellem titkellem fuq dawla l-affarijiet

ma kienx dik l-intenzjoni tiegħi, imma insomma ma ovvjament ċar fuq l-abort. Però jiena naħseb il-problema hija. Ok, jiena personalment x'namel, ovvjament issemmi iktar affarijiet, insomma, problemi soċjali ta' gwerer u faqar u ġuħu tal-affarijiet. Però jiena naħseb il-problema hija meta jisu isu bħala knisja nirreaġi xogħol xi ħaġa tkun ġrat x'għad għal xi ħaġa x'tagħmel xi ħaġa, ħarġet biċċa aħbarijiet finju u aħna nirrektjaw għaliha. Iswa hemmhekk imbagħad insiru En kun edna għaw daq fissens aħna naħseb għan kapra knisja li natu direzzjoni, natu vizjoni, un bat ok, li għaffar jinqalaw l-affarijiet, imma illi t-reakti għal kull ħagġa li t-inqala, emmek naħseb tkun t-titħol wis fil-komplessitajiet tal-politika b-moti. Għasli kremħafna xulet jisir fuq micro level u koll, ma' Imma n-zitu koll li għam illi Mark Lawrence għal-sogħu ħafna l-aspet morali, il valuri fil-knisja u Ma'n bat il-knisa għanda xaħġa uħra u li għahna ħafna drabi ninsuwa. Għax fil-prit taħna għahna ħafna drabi għahna ħafna moralizmu. Ġuri t murki u d-disa u għasis u għati għajdek xandek ta' għamil, xandek ta' għamil, da' d-nub, da' għazin. fil għal taħna għanna messaċ sabiħ ħafna għanna l-ġesu Kristu illi jek għahna nipritkawħ b-motiziet konvinġenti jina sabdiki għal-għalħħaġ. Għax emnis. Dak wa tramp kart taħko. Le, ija, verament, verament. Ġviri għednajdu rassilet jajt għateju. Ġviri għati li jiexu daw il-valuri li jieti semmi anka jirreferisġi għal jom Mark Lawrence. Mot eccellenti iktar minn nis li jemnu. Pero jien għasib li jek l-nis nistennu minnom li jiexu ħajja morali. Minna jirmanatu għom il-sustanza li jgħavverament ġesu inkun għan nistennu l-impossibli kważi minn għandu. Konsidenċa ħagġa, għasem. Le, jina, jina, nir-ingrazzja, kongrazzja għafna ta' dil-konverzazzjoni li kena. Minna u uftiti u għandi, minna u uftit momenti uħrajn, għandi l-ġuli zara li s-sanit kellem maħħa politika li ġdi għaja, trament tibqa tema importanti fil-pajis, għanna u kol intervista ma' xon u grazzjana mifsud, xon il-li kellu jġi amputat kem fidej u kem saħi minnħabba virus li l-laqtu l-istorja ta' dawn il-nies straordinarja. Um, li millu malada, literalment, literalment, millu mallum kważi, għal dak stess li daħal l-isptar pratikament għalulu illi se jisipruhu f'sitwazzjoni situazzjoni kritika, f-situazzjoni kritika ħafna. Tkun għaddej bil-ħajatijak, zewċi tfal, ta' 1, ta' High -tech tili, u flaq awa ta' ħajtek tit tit-timbidel. Pero solidarietà tal nies u naf li dan suġġetti li lina u Rassill u Peppi ma tantxabb ftit mill suġġetti li ma tantxablu miegħu. Però wa fatt ukoll illi del-familja titlob għal lajnuna u ldun naraw ftit kif nejhom. B' diversi modi, jiena sanajhom billi semnis mal-istorja tagħhom għax interessat bl-istorja tagħhom. Waqafa żajra mkomplu. Andrew attupardi on RTK 103 Andrew Azzapardi on RTK 103. Id-diskussjoni tkompli, diskussjoni tkompli fuq diversi temi li għanna uh, fuq il-mejda, naturalment il-politika tibqa liktar uh, aspet tana li, aħna ma nixbaw għat minnu donnu l-politika isu għanna love-hate relationship fil-politika għanna jittien ma naddux minn ma naddux l-politika għanna mi għandi l-ġuli jina eh, kif kif Mus-sensassi, kif jintax naf li ma tiflaw xo għon il xorta xorta ġit pero għalix il-poplu malti għobda sekk il-politika U bat minnaħal-ohra, oħra sawa jiflagella. Il-kelma jħob, forsi mux Mux Jina naħseb, ġeja mill-ambient soċjoloġiku Illi met għandek, Small Island Society, kunċet bħal politika, istituzzjoni, naħseb, in-nies għalija iktar. Issa jekkux mod tajjeb le. Um, dak jaraħ ah l-individu. Pero, nasab panka bħala pajjiż għanna ċertu istituzjonijiet, minnaf, anka l-knis jafej titħor religjon, politika, baqaw tul ħafna snin mm. illi il natu għam dik l-importanza u n-nis anka f'dawn nizminijiet u kol xorta għadhom jisom jibżaw mm. koll l-opinjoni taħħom. Ta' seppa domi bżaw. Jodu attenti. Jodu għattenti. Fuq il-Facebook, da' skemmi Imma fuq il-Facebook, inti ktar faċli titkellem minn armaturi wicċek. Uwa, uwa fenomenu illi faċli dak li kun jajda behind a screen u jajjar u jajtu da. Meta jiġu għassi un no u jina u kol insiba jiena fi xol tiegħi, Ili xo kultant, meta ta' lest, li forsi titkellem, li forsi tirribatti da, li għadu uh, għedde, jizom jgħodu l-ek l-ura. Mm. Min u kol naħseb, situazzjoni ta' pajijġna nom il-ġurnata, sfortunatament. Naħseb, F'daw l-10 snin kemilu l-gvern laburista fil-gvern. Spiċċat id-dinja? Għanda ġew l-Labor gvern Le. Ma telaċi xem, meta telaw ma fil-gvern, għanqas. Kull gvern għamil affarijiet tajbin u għamil affarijiet li forsi kienu zbal. U kullħat għandu jieħu dik il-maturita supposta il-ek il-li t-taċetta li fċertu għaffarijiet forsi għamilna zbat. Pero f'dawn laħħara xar snin, sfortunatamente anka, meta kienem ġawżef muskat fil-gvern, jisu xekkel jew kif inħar, kif il-soċieta tħares lej politiku. Jisna kullħat jgħamil il-politiku f'kaffa wahda u għaxdaw korrotti. Mentri lan. Principali, ta' politiku, l-għal għat nisma' diskursjoni fuq assi s-sandu x importanti li kukollu kollu marrati s għal-istess ħagġa politiċi u ħafna x-xalijiet li r-rikjedu t ħin ħafna f-farijiet għad-dejji. M-isna fil-verita kif nħarsu lejn il-politiku xinu l-lum il-ġurnata. Ma n-tijti t għal-politika l-għolnet, net tritt t-esperienza biex tkun tafxlaqtik. Għaxija, piuttost overwhelming. U d-benefit of hindsight tarġa tamela? Ija, ija. Ma jiddispieċi. Ma jiddispieċi. Laxe il-bashing liħat, per eżempju, ma ta' tkellim fu jinnna fil-. Ija, parti mifx xolti għak u laxa ġemġidar. Il-bashing u għaparti mifx xol. U għaparti mi ok, inti taf. Li meta Kenem dik il-famuzu tal play per eżempju ma nidħlux kontroversi għax jiena l-punt ti għaj. Kontroversi kien sempliċi ħafna li għandhom ġispinjat. Propju għat morem, minna wahda, minn dispiaċik xie ma Id-dispiaċik għax ġejt spinjata. Dik dik il-punt. Użata b-mod ħazi. Għax jena, innis li forsi ma jafux jiena l-background ti għaj, jena għandi tezi fuq il-omosessualita. Ekku, ekku. Ġifiri, fuq Konċetti li fi ma ta' melti t ti il-pajis lan askinadu jħares li jibda jiddiskutijom. U jiena fil-kamp artistiku, ovjament, taħdem ma nis b'orientazzjoni sessuali differenti. Jiena pala persuna għanneħ il-kappell ta' politiku. Jien rispetta l kulmħat U li ventlet liv. Minix persuna li naqas noqot insaqsik jekk trid jekk kien tkellimni kellimni. Jekk kien komdu nagħmel labort inti tħallini tgħidli orrajt tajli. Skużi? Jekk kien ngħidlek isma' komdu konċetti ieħor. Jekk kien ngħidlek jiena komdu illi jiena ġismi ridni I to live and let live, jiena ġismi nibda nagħmel labort jew jiena rid ikolli ċans li jekk irrid nagħmel labort. Inti għandek allura twaqafni bħala politiku. Labort huwa kunċett partikolari u jahra ħafna f'dan il-pajis, ma aħna għaddejna minn zminijiet illi bdejna nitkelmu fuq l jina kont ċara illi anka bħala il-partit u kol aħna kontra l-abort anka ġej mill istatuttana illi aħna nemnu fil-ħajja. Għandek alternativi oħra x'tista' tagħmel. Ġifri hemm ma nitkelmu nitkellmu lejn l-abort, imma affarijiet tista x'tista' tagħmel, is-soċjetà tofrilek għajnuna. Ġifri ejja ma mmorrux Ma l-għal li vendlet liv mux dajem japplika. Skużi, Il-li vendlet liv mux diħem japplika. Li vendlet liv imma għandek affarijiet il-li s-soċieta t-istatejnek. Mux mm. għalfej toqtol tarbija. Issa jek għan jitħlu fil-kunċet ta' stat mentali, eccetera, ecc. Dak għu għakunċet iħor. Imma ċertu għaffarijiet ovvijament iridu jiġu diskussi iktar il-qoddim, jek jirġu jinqala l-kunċet Għadda di diskus l-abort. mill situazzjoniet li t-intisib fuq fu, fu, fija fil-parlament kienet meta kienem xaħat li uh, kważi għaddik bizmina li xinti um, artista. Mm. Um, jin vera tal-abskuza min kien u dan kollu, um, pero um, l-artisti il, mm -hmm. um, f'dan il-pajis. Uh, Qed jiġu rappreżentati, qed nieħduh ħsiebhom qegħdin dan il-wirt il ta' tal-wert tal-wirt nazjonali. Ma' inaway huwa wiet uġ hekk, jiġri wa wirt nazzjonali, il-mużika, l-arti ma. Ma' parti mill bħala tagħna soċjetà. Ġifieri bħala pajjiż qed napprezzaw jekk qed nipprezervaw. preservaw. qed ngħid li ma sarux affarijiet għal min anke meta tlajnt jiena qed nikber affarijiet. E, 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 kuna kiena min limitazzjonijiet taħħom minnum il-ġurnata għu iktar fejt imraħu iktar fejt tista t-studja, eccetera, eccetera. Pero għamilna bizzejiet, le. Għifiri, meta jiena nitkellem, għax dak sabiħ tal-politika, meta mm. titpoġġi titpoġi madwar mejda u tit diskuti tifem iktar il-realtajiet. Sa jiena għandi naqra forsi. Naqra l kif il-sens li jesperjenzajta u l arti um, Aħna nitkelmu kol illi natu iktar inċentivi l-artist. Per esempio għandek il-kustjoni illi ma narawom li nistaw noħol u ekonomija. Ġifiri menx għalfej u kollok il-televizjoni u il-films biex t-ġenera fl-ekonomija. L-għura natu inċentivi forsi fuq it-taxxa. Forsi għandhom bżonnja waħda mill-problemi kbar għax issa pereżempju resqin il-karnival ukoll. il wiegħed mm. il-gvern il-karnival il -il um, oh. il-karnival Center fejn jogħdu jipparkjaw dan. Jiena mort fejn jaħdmu in-nies il kumpanijiet tal-karnival tbagħti hija normi. Nawennett no, no, għandhom allright, garaxxijiet kbar imma bil-kem għandhom biex jimxu u jgħaddu u jgħamlu, ċipri daw joħorġu l-flus minn butom biex bl-axar mill kem kellna karnival sabiħu ta' kualita' maħġ. Ixtralla me tractors. Ija, ma tractors, jisek tajtom, jissodda minn arma tajtom, mm. id-daru. Ġifiri, mm. orajt, right, kellom bżonnom me tractors, pero, il-facilita' għalom. naqra ħajjitom daw, daw għandek familji li jinvolvu fil-preparazzjoni tal-karnival, u mux faċli, ħafna minn nis mhumiex full timers f'dan fda inqasam mm. u jiena niddejja anke ngħidilhom nirreferi għalihom bħala dilettanti għax daw artisti. Ekku. Il-kelma dilettant demeaning. Kważi aħed isprezzattiva. Mara fil-Parlament Malti. Mm. <laughs> kif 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 tgħixha din l-esperjenza ġifieri um, hemm xi differenzi jew oh, yo, you can get on with your business oh, u jekk kunhom u nafu li il-kura ta' tfal, rridu jow marridux, emma da liktar edha fidejn l-om, ukoll koll il-missirijiet, il-partners għadhom jinvolvur imma e l-verita l-om jgħal liktar. Per. Uwa, em, child friendly il parlament jew li staw l tfal jew child care li e ma jidrix <laughs> li għadha oh, saret imma o u it-tiflati jew tandra l post li ja suppost Play normali playground playground le, le ta ma mandiš problemi ah. bizzaira jew fir jitfem nispiegala sa so għandha tasal ta flitrit tot kwita Inti jala fajt ċtamel. Ġiġili tkun fil-kamra miak. Iva, ġiġili tkun fil-kamra miak, ġiġili t-tassassini, speċi xinu jgħu jew illu mandek speech mama. ċiġili <laughs> t-interessa ruħa. Ujja soċievoli ħafna, ġifiri mandi minna. Okay. Għanzi, nir u kol il-link nista fuq il posta x xoħl. Għax għandek postijiet xoħl li forsi il-parents, il-ġenituri ma jistaw għon fuq il posta ta' Ma Imma dakturi u kol il-parlament muwix, muwix, da' se għall-lomijiet, għax jek inti t-toħoda me kif s-ser li inti jow il-ħinijiet, jow whatever, muwix tajb. Daw kienu diġa ġew diskussi, jisawa id diskussjoni Għattella ħafna k Importanti, importanti li ikollok il-nisa fil-parlament, mux nisa biss, nis li ġejjin minn setturi differenti biex t-bilanċja u anka tara il-ħsibijiet il-punto di vista ta' dakliku. Pero, ija, ija, challenge ma' speċjali inti għom, forsi bandekx il support meħtieċ, għax jgħamil differenza, jgħak ikollok il-raġi li il-partner li jkun emmek. Pero huwa challenge, pero jiena persuna li ma qatax qalbi. Pero ħajja tal ġili iktar faċli anke ġewwa parlament. Sama nġeneralizzaw, ximma naqra naħseb iktar faċli li għandek xorta għandek fis-soċjetà ra kemm nitkellmu fuq l-ugwaljanza ċorta nispiċċaw li l-mara iktar tiħossib wara mm. xol. <laughs> tiħossib xol ta' dar u, u l-edukazzjoni ta' tfal fid dar il Dikadek. Il-mekanizmu sejħal l frot? Għetħal <coughs> Il-mekanizmu kien introdott għandu periodu ta' żmien u naraw jek ma' jħallix il-frot jiena bħala mara naħdem 24-7, ġifiri minna ħati għajt l-esperienza u għet naħti l-kontribut għaj, mu speċjali fil dekasteru tijaj u għanka man nista distret li ninta għamaħom, jiena bħala marra n-iġti, jekk jiena niġi biex nikontesta fil-elezzjoni li kemm kem jista jkun ma mis il mekkanizmu il Il-kap tal-oppozizjoni, il-kombinazzjoni ġimalohra kelli li l-owen boniċi għaweku, U għatlu, u dak il ħin ħarġ l-ħabar li jett jibat għal-ministri. <laughs> <git> u miskin ħarġi xafar, u naħsa ma kienx għadon duna mm. na. U l-istess bħal l-istess net news għawek biex man kuxet nir-referi għal-portal zoħraġ, kull portal li t-semmi mm -hmm. mm -hmm. L-għan għan kil-bir għasemmi għal-kapital pjena għadi bil-diskussjoni t-tari xafar t-taċedaw kabinet. Inti bat għalik il-kapital <git> pozizjoni. Jina <git> għadni ma mm. smajt xej. Ġet t-istenna li jistajkun li jibat għalik jista jibatali, jista ma jibatċali. Jasta għal kap u il-deċizjoni tijaw, bat naċċettaw kull-deċizjoni liħu l-kap. Ok, għada kif kienem omicidju tamara, raġa kienem omicidju met joħorġu iktar u iktar informazzjoni as we go along min il-persuna li jider li kien il-partner kien ju ċittadini jew kienu ju jiexu għal-Malta għal-diversi snin. Narġaw naraw omicidju ta' mara. Sa' ovvijament fuq da' ġeraw maġeraċ ma' nafux li ta' kontra ma' Imma tem, din il-kultura li ġimalo jow jellu kien għandak il-kastal tal-għol delitt jibqa jkun hemm dawn l-omiċidi anke dak li jidher li jider għax għandna ma nafux allegatament jidher li huwa femicidi. Jiġifieri qatt għandna din problema kbira bdal pajjiż. Naħseb għanna pajjiż għandna ma dik ma tagħtinix problema. Ma fis-sens l-ewwel nett jien ma nistax nikkummenta fis-sens li jekk hux femicidju jew le. Fl-aħħar mill-aħħar, the <art> Je bottom line sar qtil. Musa jek mara xmarajaw raġel, sar qtil. Un ba' trittara naqra nħallu fidej l-esperti u fil-qorti illi t-determina xkienu l-fatturi għal-fej din il-mara in atlet. Sa' ma' nafxie ġifir id-detali jekkux il partner ta' xana fil baranija seta' t-kienet maltija, xorta għandek qtil. Ek jider li xinu? Ġifir ma' tanx nistanu kommenta, pero sfortunatament jiva u għadhom jisiru, Sa il-liġi kemm tinforza, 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 xorta inti m'għandekx kontrol fuq l-emil ta' ċittadin fl-aħħar l Ma nafx il-dal-klip li kienet idur b'dan il-mod li kienet jitkellem fuq il-persuni b'diżabilità u fuq il-persuni bil-problema tal-kanza. Żewġ esperjenzi li jinti direttament indirettament kellek kellek tmiss magħhom fil-ħajja tiegħek għal kemm għadek. Żażuha mis-sejt fil-ħajja. Taqbel ma reazzjoni tal-xedow tal-Partit tal, eh, Nazjonalista, grazie alla u uh, ma Giulia Farrugia Portelli, ma l-mod kif il xew fil-konfronta dil-persona. Jow, jow dil-persona għanda d Na' Naqbel, u ma naqbel xina rajtan attinti fuq il-medja mm -hmm. soċjali u kol. Um, na naħseb trittara uh, minn kollantu. Ġifiri, mm -hmm tajje pli segwu jihdu, em, u jihdu reazzjoni fuqa u jaraw u xġara u xal jara, fej wassal li dil persuna tajtek fuq il-medja soċjali. Ma nistax jek jekk il il-persuna il għandiex problemi ta' ta' saħħa mentali jew, jew affarijiet oħra, naħseb jiena l-importanti u li din il-persuna tiġi edukata, Għax il il-ġurnata l-edukazzjoni għalek, edha u il-inti anka ti il-li għandek ti-rispetta l liku però di mbiċ kustjoni ta' dil persuna tider li għanda diffikultajiet u koll. Forsi tidher, għalija ma' nafx, l il-nis esperti il-li determinaw jek din il-persuna għandix problemi partikolari. Pero, naħseb aħna edukati bizzejiet, tal-jalmuna bizzejiet fl-iskejjel illi għadna u li l kulħat se jekkux orientazzjoni sessuali, jekkux religjoni, jekkux mart, ecc. U għandu joqt l-ura mill-li jgħajt ċertu għaffariet un bat fuq il-medja soċjali, ġifiri, inti għans li tiktab xaġa fuq il-medja soċjali, għandek kreazzjoni. Se jekkix pozitiva jew negattiva, Inti jgħat suġġet għal-jom. Pero eħen nis naħseb mill-medja soċjani kienu pjuttos xokkati Imma malajri u jħed jibda jattakka u jame. Tatiq dil-komfort il-medja soċjali. li tispara bla l doċ E rridu attenti, għattenti, jom. ma' il-proposti tal-Partit Nazjonalista jidħol il-heritage, fejjitħol il-. ċin xiextiq il-Partit Nazjonalista li kiko jkun fil-gvern. L-għennet rridu illi ikunem sostenibilita' f'kollox iridu nissalvar gwardjaw dak li appartieni mm. li l-Malta għandek l-identità tagħna, e, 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 dak li huwa soċjali, kulturali, eċetera. Mm. U naraw illi l-affarijiet nipproteġuhom ħalli ta' warajna jgħaddu għal e, ġenerazzjonijiet ta' warajna. Mm. ukoll illi nemmen anka il mużewijiet iridu jagħtu koll E, esperienza holistika, musemtiċiment għandek il-passaport tal-istudenti ta u jitunu imma x-esperienza et tijom. Mm. Per-reżempju, m-postijiet, għaxina anka bħala għom njiħu l-binti, ġifirina nara bajnija ċertu u nitħol f-mużewijiet, ġilina saqsija speċi xoġbok ma' u tibda tara ċertu nuqqasijiet ġifiri ta' per eżempju, il-Mużew Naturali. Ta' mamma mia. Għadhom l-istess ta' meta jina mort ma tal iskola Jgħamlu attivitajiet li huma tajbin, pero għanna bżonn illi illum il-ġurnata il-ġenerazzjonijiet li tilajn, lajn tant għandhom għedġiet u jistaw jaċċessaw l-affarijiet, tijom xaħġa biex t-ċellinġjom, iktar affarijiet on. Għalfej, per eżempju, t-tifla ti vera mandu xjasam, l-esplora t-ġennen, kukunista l uħħada kull-jum. Emma, dajem jem xaħġa, u t-prova u t-tallem, meta t-mur barra minn Malta, ħafna minn mużewijiet, kważi biex xej. Jimlewa, miswali, iġbiri ma rridux narawom, u narawom, b-mod il-bżonijiet taħħom differenti, ma nistawx n-podġu l-mużewijiet taħt kappa wahda l-onorevoli, Anton Revoli, ta' inna l-ġebla lura da' jew jow għadaddeja dik l istorja Ina, ma' nafx jek għadix fej il-pool jew le, jek ma' konfiskaw jiex jew le, pero ma' nistawx il-li aħna u għalek aħna la partit nazjonal nitkelmu dan jisu ix-xejmu xej, jek inti għandek artifat Illi li mus-suppost ija t-għandek d-għi l poplu mela la t u sfortunatament kollha usfortunatament kolla kważi s-sare the joke of the day, meta jina u koll n-r-referi għal-ja. Iġ-ġiviri, ta' ujt nazjonali u mus-suppost partjeni lilek, il-liġi jia ċara. iġ tista ta' multa sa' 16 il elf jew win-għas, ja' teħel il-piena tal-ħabs ġibri ma nafxet jistenne u minn fejet jon Ida imma mek miktuba fil-liġi, emmek edha. Ena najdu multa. Imma kif ħat maħħapassija? Kif ħat maħħapassija u kollox jibqa fil-malu? Mux eżempju tajja pal assoċieta taħna. Min għandu jkun il-Presidenta Malta? Għetti diskutu għan fil partiti Eh, Iva, Iva kienu semmew xie jismijiet, ovvijament jina mux semmew xie jismijiet, u sfortunatament. Vidi kienet konverzazzjoni li kienet t-tisrif l-ezekutif? Fil-grupp parlamentari. Fil-grupp parlamentari.

Ma ma kienux daw kitli, ta' kienem diskussjoni. Em diskussjoni, u diskussjoni għatri terġa s-sira, xaħna sa' il-president għat ħa t term tijaw, u fil-bidu ta' april, et nimmaġina li konna presidenta Malta ta' Malta ġdijt. Ta' sepp għandu tkun president mara? Għalfej jekk jekk għanda l-integrita kolla, illi tkun, għajmin I mean, kena diġa pal-Meril-Luis Kolejro, so taħdem sal-lum il-ġurnata, u bħala persona nammira jiena u koll, bħala mara u koll, mm. taħdem bla' il-mara, il il u għandu rispet kbir leja. Għal-fejle, um, jistajam naf jkun min kunu, raġ il-mara, forse mux -mush, minn xena politika, jew ġej minn setturi jħor, għal-fejle. Id-diskussjoni għada miftuħa. Għada miftuħa. Għifiri jista' jkun hemm ismijiet oħra jista' jkun le. Għifiri. Mm. Inti kont kellimtu kol f'intervistak minn Zbal mal-Lavin mal Multa. Le, kienet fl-intervisti li saru qabel eh, l-elezzjoni. U kont kellimt fuq fu, l-esperienza li kellek viċin, ta' xad viċin ti għaf li provaj għamil il-suicidio minn mm -hmm. Sir Zbal. Mm -hmm. <coughs> ta' sepp li għajxu dina? Iva. Li għanda tiġi Jina, per eżempju, meta kien hemm ir-rixafil, meta l-ġimgħa l-oħra, ministru fuq il tindif u ma jagħmelekx ministru li ikun qed jħossib is ta' pajjiżna nafu li anka min-nomri, in-nomri ta' suwiċidju sfortunatament qed jikbru. Issa trid tara l-fatturi kollha. Jiġifieri hija xi ħaġa inkwetanti ħafna u qed insebuha anka f'minu iżgħar fl Issa mm. il-fatturi ovvjament ikunu differenti, però huwa suġġett mhux kemm tirriklama u tajt jekk ta fil-xaħad bla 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 ċempelem u hemm. Irrid ikun hemm iktar. Mm. Nemmen illi soċjetà illi għandek problema fej għandek saħħa mentali, mela għandek soċjetà pjuttost ensa jħula marida forsi. A, jina u konta limt il-li meta għandek il kunċetta tal-functionalism, jisek għandek persuna jekk għandek parti minna ma taħdimx mela dik il-parti ħat affetwa il komplement ta' ġismek. U jena għetna. Għetna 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 u għetna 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 U għetna għetna u għetna għetna U għetna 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 u għetna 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 u ġili nil-ta' ammanessi, jibatu li unċempli l om eccetera, xum dak la' t-tumano kol. Pero u suġġet li għal-qalbeku kol, u nafkem xikultant tajt ċil-għaffarid mot pasjonanti, illi li jemżon jiva li naqbduħ il-rum il-butu u min-runu u nibdew naraw sanamlu, serjament.

I mean, dajem nħobb namel affarijiet differenti, jina ġejja mbagħad mill-kamp klassiku, jiġifieri nimisja ħafna il palk però ma jippermettelix illum il-ġurnata li anka s-sijat ta' studju li kont namel qabel issa m'għandix dik il-faċilità li nagħmilha. Però hija xi li ma fija, ġifieri jekk ikun hemm opportunità li niġi mistiedna u kanta mus id dajja meta t-kanta ma t-kantax song tal-imma blament, toħra xo t-kanta. Kuna mħafna xoħl. Kuna mħafna xoħl. Hafna xoħl. Aġdil ħada. Mux t-kanta. Dalla ġeb kollu xinu. ħafna. Grazie. Onorevoli Giulizara. Jina, issa għandi intervista ma xoħn. Mifsut nafu li xoħn għadda minn din l-esperienza kera. Minn ħabba virus telefidej telef sa' għajk sent ma xoħn sent kelmu ma Grazjana għana vera intervista interessanti interesanti manki inspiranti. Come Andrew Atzapardi on RTK 103. kif naturalment ġa ħabar uh, għattilkom, mi għaj issand l-xon u l-grazzjana, xon u Grazjana mifsu, xon u grazzjana għattħew um, minn -min storja għaddej, minn storja li nasa pija kif nejdu bl-Inglis u xek life changing u għatta pieċiru unir li s sebtu uh, il-ħin. Um, xon inti għaddejt minn -min storja ibsaħafna ftit xorilu, ġifiri dana kien għawissu xek, kien ti karkariti ġifiri. Akku, għakkaris, l net, għrassi tal-istadina. Ija, konna din il-festa, f-Settembru ċek. Għafu jissu. sorry, għafu jissu. Telet tal-festa. Għafu u l-għalnet zloġi kun emmek. u għek, għabba t u għek. n emmek, u għaddej normali, għifiri, u għaddej tlaqna l mara U għaddejna miexillu għura u għaddej t-nħosnaqram, mux sikti U kif s d dar Ettela mxie tuħosni tajjeb, ettela kiena tkelli bej bil-għak izmin. Ettela inti jorqot fi s-sodda, ettela jorqot fuq s-salot. Uwi għi tammara li, ditte uħroċ u t-ċekja li d-deni u t-għamil. Bat daqqa jitla u daqqa jenzel. Lif moment minnom ettela ma nflaxi ktar, ettela ċempi l-abbolanza. ċempi l-abbolanza, ġit l-abbolanza, wasart l-emerġenza, u minn emmek tħalt, u minn tabib u jħed, t-nejn, klieta, u għattawna kawxa ħagħa.

Min emmek għallajt ju jena. Nħsat, il jajt u minn emmek raqduni. Minn emmek raqduni. Min emmek jena milt ġimatejn, rieqet, mid-darbtejn, bil-griz ma darbtejn, u għal-grazzja tal bit-talb tal-nis, erġajt nonostante dan kollu, għal-kem ġera dan kollu, inti grateful li bqajt Akku, għawek. Mija fil-mija, għanibqa l-mara, għanibqa nara għal tfal għanibqa nara sħabi l-ommi tijaj, l-kunjati, għanibqa kun minn uħobni biex niftemu, għanibqa li għal-izbaxħaġa naħseb jena u xek. Ġili momenti xtara li fil-mera tejt il-lallu kif ġejt. Imman bat, ma ta' dan nis, kbir, passat, passat, fil vera,

ħarġu. Għax taħku kol, u kien naħseb min għed minn tal-bidu. U għed minn tal-bidu tal-mid, tal-mid tal-armata, taħk. Eżattament. U kol fil media Ah, għinti kol fil-armata. Ejwi, ejwi. Ma kont fil-section viċinja u jom ma kellek xtaqsam inti. Il-lele, fil-taqsima tal-finanzi. Orrajt. Uffiċu tal-pagi. Ok. Ma fil-istess beriks naħdmu ġifiri ġuħallu għastess. Storja li li lek impatt kbir. Iwa. Imbidlet inna t-nejli għahna u għal-familja ta' għana il-ħajja. Imma msomma l-nara li lu kuraġġu determinat, jammel kuraġġ li li u kol, unħarsu l-qoddim għak nejlu, manħarsu x-lura, biex t-prova t-bildi l ħajja mill bidu issa. Intu għamiltu appel zaħir, ġifiri, u f'daqqa ġi darran bħacċ ta' attenzjoni in nis in nis għarru jħobbukom ġiviri ma jaffukom. Jina, għallu li kelli diversi nis, matu l-dawn il-ġajf, jgħamu seġibom il-xon u l-għatjan fuq il-program, ta' ma jgħat niprofa namem, l-tinsellem, ma għakil xerona li ħadmet ħafna biex r-nexinna n din l-intervista. Ma, għalix taħseb li n-nis l-istoria ta'kom għamluwa tagħhom? Jifimni, naħseb li kienaw ħafna ċedenti u ġraw um, ħafna affarijiet, pero naħseb li kas naqra uniku. Um, u pal, eżempju pal xon, għandu um, bżon li biex jirġa jieġi prura il-ħajati għaw iktar normal u jieġi iktar independenti, għaw um, għadċess li pal-idej u saqaj, jekk jikollu l-idej u saqaj, bioniċi, jista' jiġi ktar independenti. Jiġi firri mhux billi kollu electrical il service. Fim daw l-affarijiet jista' jiġi ktar independenti. Jiġifieri jista' jerġa' jiġi Mux għan normal kompletament, ma jista jorrop iktar għan normal. Ġiri, bil-Bionic Hands, per esempio, tkun tista s-suq bil-bil-bil. Ejo. Ġiri, ovvijament, hand whatever. Ezzattament, għemmi trainings, għamme li training tija u jiva għan, nistanaġu għabba d-insu. Inti, meta kif ġejta u li għet nifoka għafna fuq il-tahriċ tijaj, fuq training tijaj. ċiġi fi għet nifoka fuq training tijaj? Għaxil, lead bionica mux just il-bista, او اي عمر جيفيري ام هافنا تريننج شيفير فوها ازامبيو متتابات النرفتوري شيتاخدم مالموخ ام تابات النرفتوري ريسيبت إيه ري اس إيه ريديوسيبو نرفتوري تاليت كيف تعمل البون زابي كيف تعمل تامزاب كيف تولي السوباويات كون جات تبدا تهدم في اوندو اكو اكو من اي ما ما ادمال بست دايا جيفيري لترالمنت ات ابدو ال اس ماي ديا. عشان تنرفتوري

Is-saj, is-saj għadhom wisq. Fim li tobba jafu bija, għetniħu l-medika għalija, u ma emmada, emmada. Un-nis, u intkom għamiltu, inti kellemti l-Angel. eżatt kellimt l anġel u reni, nir-ringrazzja xom minnaw. Mibti Għax enuni ħafna. sempliċement t-fajt post fuq Facebook u għallajbirek maratona tifu. L-għu għet l bombardjawna, ħafna nis, tawna ħafna support, messaggi, rajna ħafna, tawna ħafna kurat. Ta’fa li xax, fil-fat, sejtkom min ġraddi, ta' minna li ġradi. Isof U tara li l fazi tkun fazi ta' xoħ gbir, un-immagina k'nem xoħ gbir, Ma' ma' determinati li speċi tifukaw fuq l-objektiv taqom, illi tajtu għafna kuraċ il-nis u il-nis? N-nuk ħares li l-passat, li ġara ġara. Fimti ġiviri, għannu għot li passat għat u t-tibki, u t-newa, u ta' għamel, mux ma' ta' għax għattu man. Pero, mbgħat t-tejt, bil-wifqa, għan għomplu. Għannu għomplu għannu għannu

tuħu pieċirant t u da, fibdi ġibiri. Ebbi għu l-aki, t-tata ta erba ta' ħames nienu. S-sajt parti mill-support, support system. U għallura għaw dawli najdu il-bionic hands u bionic feet u kol. U intkom bazikament t-istaqsu għas-support ta' njess għalix. Sissa dawn mumiex fuq il-formularju, mumiex fil-servizz li għati l-gvern. L-gvern li prostitis li huma statiku għaw, uċek. Li dejn, spiega li ftit, Il-gvern li għati tal-idej u għal-hook, ġivit taħdem manuali, jimti ġivit taħdem sfallek u jċal u. Ewa, bil-għazatament. U għati l hand li ma tkun statiku, ġiviri, ma tamiex lebda movimenti. U jena te, ma tanċ nix tiqli, loħanit il-gura verita. U s saqaj, mux ħanajdu li jumma ħazina, pero

Ivin letteralment. Ma tistax tixtri waħda wkoll. Qed timqar nixtri waħda. Fimti ġi dak li ksibti tiegħi li kien. Li tilej biex bielhom. U u min fejn ġiet jekk din l-idea ta' x'kont qed tfittxu fil-qalu l kif sirtu tafu b'daw il-bionic hand? Kien ġi jarani minn hawnhekk insellimlu Simon għall-Pulizija, right. U kont jtijaw, u rajtijaw. Jtijaw ja bionik. Jtijaw bionik, film ta. U minn emmek jtijar għal jom u kollu, xekka ġivir, mux. Minn emmek jtijar. U rajta t-opera dil-ġivir. Ej, rajtat t-opera, rajta t-taħdem, rajta orijeli t-taħdem, kif t-taħdem

naħseb jiena u koll, idealment ikun hemm ukoll l opxin tal bajonik ta- għax tagħtik ħafna u ħafna iktar possibiltajiet. ekku akku. Ejn taf li naħseb li jgħinukom in-nies għandi Skużi? Għandi f'moħħi li jgħinukom in-nies. Jiena hekk inħoss għaliex għaliex se servi u wkoll taj li biex se servi u wkoll, ġifieri li inti tkun iktar produttiv, Li inti tkun tista' tagħmel affarijiet, li inti terġa' tmurlura għax-xogħol, li inti tarġa' tkomplix xogħol x'qajti li inti tkompli bil-karriera tiegħek, bil-affarijiet tiegħek, li inti tkun parti mill-care system tiegħek għall-mara tista' tkompli tagħmel. Dan kollu il-ħana se tħalla sittaxxi, ġri se tkun qed tiq, return għadlinha. Ġriq, u se tkun il-burden tagħna, anzi setkun... tkun Ekkwa, jiena ttiri tiegħi dejjem ngħidwa din ngħidu sallum il-ġurnata s'issa huwa lejm tijaj huwa li nerġa nkun instructor fl-armata, ġiviri nerġa nkun drill instructor nalem il-rekluti fl-armata. U nkun ta' inspiration li nejdilom isma l-nasalien li għed dil-kondizjoni għata salenti u kol iktar aħjar minni. Fimtu nkun ta' inspirazzjoni tan nis jindik li nishtie. Dik li nishtie. Ġiviri nerġa nkompli l-karriera tiegħi bħala instructor. Grazie nan, mandiġ dubbi, ditt di t-dar soda, ġviri, li li nibżaftit minn raħba li saħlet li fl-armata, n-bezzawni, n-nisra, l-irġil, insomma, somma ma n-nisa, n-nisa jibbezzawni, għax ikon uktar ibsin. Imma, it-takes a toll, kif najdu bl-Inglisi, a peace, din l-esperienza

Għanna għafna support mill-familjari ġiviri, il kunjati z-zom minna t-fali ġiviri, me ta' jkonna bżon, z bi palissa maħħa. għadi. ovvijement, kelkom terranġaw id-dar, maġħi għajin. Għadna nibdew, għadna nibdew, għadna nibdew. Għadna nibdew, għadna nibdew. Għadna nibdew, għadna nibdew. Għadna nibdew, għadna nibdew u jgħati ħafna jnuniet diversi skemi u dan kollu. Pero dejjem biex inti tasal għall objektiv tijaw, biex tasal xorta għatem ħafna spejs li t-tam. Ekku, 100%. Għatem id-dar biz biz. għadna ma nafux xispejs għaj li kjedi, ġiviri, dikija pejsoħra u xek. Ġiviri, għadna ħanaslu għalija u koll. U biex inkun għadna kollox, metta inti għandek zoċ titfal, titrabbi, ġviri, kolħat jaf, ġviri, għandu familja. Għadgum. Għadgum, zar, tkun għadħallas l-on, tkun għadħallas l-skejjel u daw l-affarijiet u t-fad, ġviri, l-spejjes u ma li u ma u ħafna nis, għen għajdu għek, bil-kem t-laħab li kolħat, għasab għara t finanzjarjament din il-challenge.

il-training bil-bajoni. Bix jibda, bix jibda transizjon. interessanti li mbatna għamlu intervist ħram għamdak il-bdik l-esperienza. Mala Jina, semmejtu xini nisam kien barra, ma għafxġu semmuħ li dal-persona li laqas mar holiday biex jgħamil attivita. Ekkum, għaw. Anton Rea. Anton, mela għana idilkom dilkom għalix, għana idilkom dilkom għalix. Mala, mala. u, għal-kemma nafux il-ġurġin, ġili tajna daqxej tajna metaforikamenti, ġiviri kritika jina li l-xurxin. Għalli xu nħabba tal-annemali, u il l-kustjoni tal-annemali. Pero għawek, kissa, għanajda, għanajda Ġiviri għan lu għawek u nir-ingrazzjaħ tal-ta' s-saporti ta' Għanki li ta' pospona, jow kancella holiday biex jgħamela t-tibdil. Ġiviri, ġiviri, naħfellu fuq t tigri imma fuq di nir-ingrazzjaħ tal-ta' xurxin. Jina Ġiviri, mela n-nis jgħakirdu jgħatu il s Hemm um, ħafna attivitajiet issa ġejjin. Ġudik um, waħda. Nkunu preżenti f'ċertu attivitajiet li kemm inlaħqu ħaġifieri mmur nagħmlu mmur nagħmlu preżent ukoll hemmhekk. U min ikun irid jilqa' magħna. U min irid jagħti is-support Mor fuq il-Facebook page ta' Xon u Grazzjana, mux Grazzjana u Xon. Xon u Grazjana mifsud, Xon u Grazzjana mifsud. jekk jek xaħti kollu, xidubju, jibat li li u jina nireferjom għal-Facebook page ta' xonu Grazjana Nkun għat nissaportja, unkun għat nassiguraw li xon ikun jgħat issa mela jgħat jina l-ura. huwa investiment li jgħat namlu. Fxon billi natuħi s-sapport, se jkun jgħat totalment kompli. Bil-istoria l ħagġa jispirana, nittama li kollok forsi opportunita darbal u di ki t-tkellem mazzazax u mal. Mux biss il-rekluti, imma nittama li t ċan t kultant Dakum. li semaw storja b'saħita bħal din tagħmilhom ħafna tagħmilhom ħafna kraġ. Jina ħafna, grazzi ħafna, grazzi għandha grafina. Tfal xi IV u el IV u el May, jina nsemmilhom ukoll minn hawnhekk u l-familjari tagħkom, naf batew ma'kom f'din il-dan il- esperjenza tant tant tipsa, però il pozittivizmu il-positive vibe ta' kumija xi ħaġa. <laughs> straordinarja, grazie ħafna grazie, grazie lila, kare stedin jina, kħe fatt support jaw il-xon il, il, u grazijanam efsut, jina, inkom maqom pallum t-min timin